Nilqawkom għal diskussjoni oħra flimkien ma' teologu Justin Mikallef. Justin, grazzi tal-li ġejt għattini darba, kelli ħafna messaġġi u xtaqu n-nis li terġa' tiġi għal darba oħra biex nkunu nistgħu nkomplu nispjegaw parti oħra mill-Bibja. Issa, ħaniċċara ħaġa qabel nibdew id-diskussjoni ħalli nevitaw ħafna kummenti u risposti għax kien hemm jekk minsebda kien fuq 300 kumment. Id-differenza bejn teoloġija li bniedem qed jiddiskuti mill-aspett teoloġiku għall-aspett ta' bniedem xi jemmen x'fidi ħaddan m'għandhomx jaqsmu xejn flimkien. Ġifieri ħanagħmilha ċara. Inti x'temmen bħala l-viewer, whatever x'temmen, dak jiena most probably as Justin ma jidħolx fija, għalina huwa relevanti fi x'temmen. Illum ħan iddiskutu eżempju l-karattru ta' Mosè. U parti mill-Esodu fejn hemm l-10 kastigi, l-kmandamenti, eċetera, eċetera. Issa, id-diskussjoni ħan iddiskutuha mill-aspett storiku u mill-aspett ta' kif mod forsi xjentifiku jew mill-aspett ta' x'seta' ġara f'dak iż-żmien kif mar l-andament tal-affarijiet. B'daqshekk ma jfissirx li bniedem jekk irid jemmen f'Mosè illi ddettalu kollox good luck to you. F'dik il-ħaġa ma nidħolx fija. So, jekk tistgħu please evitaw kummenti ta' fidi, hekk għax ma jinteressanix noqgħod naqbad niddiskuti daw it-tip ta' suġġetti, aħna din niddiskutu purely theology. Issa. Mela, Justin, fl-aħħar diskussjoni konna tkellimna fuq il-Pentateuku. Fuq il-Ġenesi u vera għallimtni affarijiet li jiena ma kontx nafhom u ħafna mill-viewers ukoll għax batuli. U llum ħankomplu issa l-biċċa l-oħra fejn jidħol karattru emblematiku ħafna Mosè. Fuq Mosè nisimgħu ħafna. U nisimgħu ħafna fuq l-istejjer tiegħu saru films minn kollox, għasna ma sarx. Int mill-istudju tiegħek li għamilt f'ħajtek personali, xi tgħidilna rigward dan il-bniedem? Mela, l-ewwel ħaġa qabel nibda kollox, ovvjament irrid nirringrazzjak, Riki, tal-istedina t-tieni darba. Irrid nirringrazzja wkoll lit-telespettaturi li raw dawn il-podcast u l-kummenti ovvjament sbieħ li kitbu. Ovvjament ukoll napprezza il-kummenti li forsi ma ntoġbux, ovvjament il-baqra tinbih kollha. Jiena minn naħa tiegħi nixtieq ngħid xi ħaġa wkoll. Jiena qed nitkellem mill-lenti kattolika. Tajjeb, ġifieri naf ċert li anke inti, Riki, ħajkun hemm xi argumenti li mhux se taqbel miegħi. 100%. Jiġifieri naf li forsi xi knejjes mhux kattoliċi, knejjes insar oħrajn, naf li mhux se jaqblu miegħi. Ġvien nerġa' ngħidha, jiena kattoliku, għax kien hemm min anke saqsina mit kattoliku, iva jien kattoliku, jiena kredent, ġifieri għal min nixtieq ikun jaf. Ovvjament jiena wkoll nagħmel parti mill-Fakultà Teoloġija, jiena kattoliku kif hekk dejjem u ħanwassal dak kollu li t-teoloġija kattolika tajt, anke jekk forsi għal xi ftit nies jistgħu jinstemaw kontroversjali. Ġifieri jiena li ħanajt mhuwiex minn moħħi, mhuwiex ġast jiena ddeċidejt li għax omtek illum omt bil-bajda mdawra ħanivvinta, li ħanajt huwa kollu dokumentat. Tajjeb huwa kollu dokumentat kemm fi studji minn diversi scholars kattoliċi, teżijiet ta' professuri teoloġiċi, saċerdoti, patrijiet, teologi kbar. Tajjeb, ovvjament nerġa' ngħid, jekk inti tagħmel minn xi reliġjon nisranija, tiddiaq xejn tkellimni, anzi nieħu pjaċir niddibattita u niddiskutu d-differenzi tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar jiena nisrani wkoll, ġifieri. Mela, Mosè, l-ewwel qabel immur Mosè, irridu nifhmu li l-karattru ta' Mosè jiġi introdott fil-ktieb tal-Eżodu. Tajjeb? Mela, l-ktieb tal-Eżodu kif tkellimna l-aħħar darba huwa t-tieni ktieb tal-Pentateuku li allut jissejjaħ it-Toraħ. Issa l-Eżodu biex nitlu daqsxejn fih in brief, fih 40 kapitlu. Tajjeb? Issa, sa 100 sena ilu, il-view ta' kull knisja kristjana kienet li l-Eżodu flimkien ma' kotbu oħrajn tal-Pentateuku inkitbu direttament minn Mosè. Li Mosè literalment kiteb dak kollu li hemm miktub. Issa,
il-view tal-Knisja Kattolika, ħnerġa' ngħidha, tal-Knisja Kattolika, jekk mhux se żball ukoll tal-Knisja Ortodossa, hija li l-ktib tal-Eżodu ma nkitibx minn Mosè, imma li nkiteb fi żmien qabel l-eżilju. Bħalma rajna fil-podcast ta' qabel, ġifieri meta kellek il-problema tan-North Kingdom, South Kingdom, Babilonja, etc. Imma, ħa nagħmilha ċara, ħalli min qed jarani jifhimni sew. Madankollu għalkemm il-ktib tal-Eżodu kif inhu inkiteb pre-exile u biċċiet ieħor kompla post-exile, jidher ċar li kien hemm diġà kitbiet u anke oral tradition tal-Eżodu. Jiġifieri, iva kien hemm diġà qabel ma nkiteb l-Eżodu kif nafu aħna oral tradition u anke xi kitbiet dwar l-istorja ta' Mosè. Tajjeb, ġifieri Mosè ma jiġix introdott hekk pum fl-istorja tal-Eżodu fi żmien l-eżilju. Dan tajli kif taf inti. Jekk aħna mmorru fil-kitbiet ngħidulhom aħna storiċi, fil-kitbiet profetiċi, diġà għandek il-karattru ta' Mosè. Issa daw tinsex, dawn inkitbu ħafna qabel l-eżilju, ħafna qabel ma kellek il-problemi tan-North u South Kingdom. Ġifieri il-storja. Fek sekonda, il-problemi tan-North u South Kingdom għal minet jar tinsemmu 3000 sena ilu. 1000 sena qabel Ġesu. Eżatt. Ġifieri biex nagħmluha ċara għalkemm il-Pentatewku dejjem skont il-Knisja Kattolika. Tajjeb għalkemm il-Pentatewku qiegħed fil-bidu nemmenu li nkiteb l-aħħar wieħed. Issa, il-kodba storiċi, profetiċi, eccetera, daw kien kitbu ħafna snin qabel, pjuttost kontemporanjament meta kienu għadin jeżistu daw kien nies partikolari bħal David, eccetera. Issa f'dawn il-kitbiet diġà għandek traces tal-Eżodu x'ġara u ma ġarax, traces ta' minn kien Mosè, ċir daw in-nies diġà kienu jafu x'ġara in a nutshell fl-Eżodu u anke dal-imbierek Mosè biex nagħmluha ċara. Tajjeb? Issa, Mosè, qabel nibda jiena nixtieq insaqsilek, Riki, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek fuq Mosè? Ara, meta kont żgħir jiena sewwa, jiena tallimt bħal ħafna nies fuq il-Bibja. Qed nurija ħalli ma jaħsbux li forsi għandi xi Bibja differenti minn ħadd ieħor, hija tal-Għaqda Biblika Maltija. U ovvjament inti meta tkun żgħir, inti temmen kollox verbatim. Ġifieri li l-istorja ta' Mosè hija eżatti hekk. Għalkemm darba kont saqsejthom qedtilhom kif jista' jkun kitbu Mosè u jirrak u hemm kif mit Mosè wkoll. Ġifieri da wara li miet jekk il-Pentatewk kull 5 kotba huma intitolati lil Mosè. Kif seta' jkompli jikteb wara l-mewt tiegħu dal-bniedem? U qatt ma kelli risposta tagħha dil ħaġa. Issa, għaliex Mosè jmut ta' 120 sena jgħidlek u ma jħallix jidħol fl-arti mweda. Jaraħħa mill-bot hekk u jmut. Issa. Mbagħad meta bdejt nikber iktar bdejt infittex, bdejt insib ħafna teoriji jew opinjoni differenti rigward Mosè. Eżempju kien hemm min kien jirreferi għalih bħala Hermes Trismegistus li tfisser għaref għal 3 darbit. Issa, hemm min kien hemm ċertu statu eżempju fejn juru l-Mosè biex tiqran. Issa. Pero aktar kemm bdejt infittex fuq Mosè. Sewwa. U bdejt nisma' l-opinjoni ta' dak tal-ieħor, bdejt opinjoni ta' dak tal-ieħor ta' nies skolari, ġifieri, teologi, eċetera, ta' ġifieri mhux dimen in the street. Bdejt nasal l-konklużjoni tilli jisma' Mosè huwa karattru ieħor mill-ħafna illi nsibu f'kull ktieb tal-antik biex niftiehmu. Jew mhux il-Bibja biss, bħal pereżempju King Arthur. King Arthur ħafna nies jieħduh li eżista vera letterali. Però m'hemm ebda prova tiegħu. Eżempju, fimt. So, il-probabilità hija da King Arthur qatt meżista. King Arthur qed nirreferi għal dik it-tafola rotonda l-Camelot u hekk. Issa, meta nitkellmu fuq karattru bħal Mosè li jmur 3500 sena ilu bejn u ieħor, sewwa. U ma għandna ebda, ovvjament, ma kienx hemm dokumenti storiċi dak iż-żmien, forsi jew ma kienx hemm ċensimenti, eċetera, eċetera. Jiena jkolli waqqaħħa taħt storja. Qed tifhem? Issa jekk hijiex 100% vera jew le, jiena personali nħallija taħt storja. Storja sabiħa, fantastika biex jgħallem bniedem bija, eċetera, eċetera. Meta wasalt mbagħad biex nimdaga iktar fejn jitru eżempju l-kastigi hekk li mbagħad imorru għalihom il-qudiem, tajjeb iktar u iktar tipo il-karattru ta' Mosè kompla jniżżel is-saħħa tiegħu għalija personali.
Sewa, issa, eżisti jew le, jiena bħala Riki ma jagħmel differenza ta' xejn. Għaliex jiena f'ħajti ma ngħix abbażi ta' x'kien qal Mosè 3500 sena ilu, imma ngħix abbażi ta' kif nifhimha jiena l-ħajja. Qed tifhem. So jiena dal ħafna ġlied fuq jekk hux vera Abram, jekk hux vera Mosè, jekk hux vera Giuseppi, il-Benjamin. Ġara x'ġara. Good luck to them, ħajmi dak iż-żmien, fimt. Okay. Ġifieri x'in l-opinjoni tiegħek biex nagħmluha ċara, ġifieri temmen li jeżista. No, jien iktar kemm qed nikber sewwa. Iktar nara li l-history books huma one big ħalli ma nsejħi li xlaj, imma hija manipulazzjoni kbira ħafna ta' min kiteb. Eżempju, ħantik eżempju, bħalissa għaddejja gwerra li kulħadd jaf biha fil-Iżrael. La kompressjoni nitkellmu fuq il-poplu Iżraeljan. Għandek l-Iżrael u għandek il-Palestinjan, il-Ħamas. L-atroċitajiet li qed iseħħu huma inhumane. Ġif da mietu xi 10,000 tarbija s'issa u tfal. Daw żgur huma innoċenti u d-dinja silenced fuq għal-ħaġa la ħadd jikkundannhom, la ħadd itihom sanctions, anzi jiġġustifikaw x'ġara u ma ġarax. Issa, jiena personali ma naqbel ma l-ebda gwerra, mhux ma biss, ma l-ebda gwerra. Però ma ċertu gwerra id-dinja mxiet eżempju fejn tidħol il-gwerra tal-Ukranja u r-Russja, ħafna sanctions lil Putin mill-ewwel bla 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 x'kek kien jaqbel lil West. L-istess atroċitajiet li qed isiru bħalissa ġewwa Gaza, m'hemm xejn punishments ta' xejn. Issa, il-Lut sofrew Holocaust fit-tieni Gwerra Dinjija u mietu 6 miljuni. Fit-tieni Gwerra Dinjija mietu 70 miljun, però ma mietux is-6 miljun ludi biss. Fil-waqt li jiena nikkundanna il-Holocaust u vera ġara u kien xi ħaġa inhumane ħafna li saret, però fit-tieni Gwerra Dinjija mietu 70 miljun oħra vittma tal-gwerra. Daw jisom ma jissemmew qatt xejn, la hemm jisu memorji tagħhom, la hemm media, la hemm ħafna films fuqhom, m'hemm xejn, kollox ġara lil-Lut. Issa 75 sena wara llum, il-Iżraeljani qed jagħmlu l-istess Holocaust lill-Palestinjani. Bid-differenzi qed ġustifikat darba somehow għal West culture, għax ħadd met jersaq il-qoddim biex waqqaf dan l-isfraġi li tisir. Issa, so, meta nara dat tip ta' futtamenti live li nista' nivverifikhom qed iseħħu bħalissa bidem jista' jara x'qed iseħħ u jista' jieħu jagħmel il-judgment tiegħu. Aħseb wara fuq storja ta' awtur ludi ta' dak iż-żmien illi min jafx kien l-iskop tiegħu ta' 3500 sena kemm għandi noħodha li vera ġratek eżatti, eċetera. So il-view tiegħi dik ma nemminx le illi l-affarijiet din kif huma mniżdin fil-Bibja. Le, ovvjament jiena ħanrispetta l-opinjoni tiegħek, ovvjament ma nistax ngħid li naqbel miegħek 100%, ovvjament. Biss in a way naqbel miegħek li l-arkeoloġija u l-istorja minn nifisha ma tantx tgħinna biex nagħmluha ċara. Ġifieri xi ħaġa li anke l-esperti kattoliċi tal-Bibja jammettu li mhix faċli biex inti toħroġ l-straight line biex tajt isma' għandna prova tangibbli li Mosè kien jeżisti. Jiena bħala Justin, il-Kattoliku ovvjament nemmen li kien jeżisti. Hemm provi li kien jeżisti mhix daqshekk, imma għandna ftit. Tajjeb, ħanibda bi ftit. Mela, fl-Eġittu tista' tgħid 500 sena qabel Kristu għandna l-istoriku Eġizzjan Maneto. Li tina l-istorja ma nafx forsi tafx biha ta' Osaref. Dan Osaref li jieħodha kontra l-Farawni, jaqqat armata ta' lepers, ta' skjavi, ta' letteralment outcasts, jieħodha kontra l-Farawni u dawn jaħarbu mill-Eġittu sakemm isibu l-art imwiegħda. U mbagħad fl-aħħar da Maneto jgħidlek dan ir-raġel Osaref jiddikjara li hu nnifsu bħala Mosè. Issa ovvjament għajdli miżmien veru għandek ukoll testi mill-Greċja li daw ovvjament m'għandhomx aġenda. Ġifieri daw għalihom jeżisti u ma jeżistix, żgur ma tagħmilx differenza għalihom. Dat nitkellmu jiena m'iniex ħanidħol fil-mertu ta' scholars li ġew wara Kristu bħal Josephus Flavius, Tacitus, għaliex daw xorta wara Kristu qed jitkellmu eluf ta' snin u għadin jitkellmu biss x'semgħu. Ġifieri daw ħanemilna minnhom. Jien qed nitkellem biss fuq dawn il-historians li kienu jgħixu tista' tgħid mijiet qabel Kristu li huma l-opinjoni tiegħi iktar huma validissimi.
Imma meta tgħid validissimi inti, eżempju da, f'liema sena titkellem li Le jiena nifhem il-punt tiegħek li ovvjament biex Mosed nitkellmu 3500 sena ilu. Dak historians meta bdew Le jiena nifhem, naf u naf x'inti tgħid li kontemporanjament iva għandek raġun, ma nistax ngħid li huwa nivvinta, kontemporanjament, sfortunatament m'għandniex tablets, parċmina, whatever, papyrus li għajt isma hello jena Mosè, Vrik namela ċara. ċveri iwa, nitkellmu mijiet ta' snin wara li għandek daw l-Eġizzjani, dawn il-Lud, dawn il-Grigi li qed jintroduċu l-karattru ta' Mosè. Jiena għalija huma validissimi. Naf li forsi min ħajtħol fid-dettall, ħajdu li ħajd l-isma jien hekk mhumiex kontemporani, mhumiex validi. Tifhem? Ħanerġa' nsemmi, mela, eżempju għandna l-Hekatetus li huwa Grek li jsemmi l-dan il-Mosè li kif għatlek żgur m'għandux aġenda dan, daw tinsiex qed ngħixu fi żmien il-mitoloġija Griega. Li dan isemmi dan il-Mosè, dan il-hero li għalih jekkux kelmu Alla, kelmu xi ħadd ieħor ma jinteressax, li dan isemmi dan il-hero Eġizzjan li daħada kontra il-Farawni, ħareġ il-poplu tiegħu u beda l-art ta' Ġudea. Dan m'għandux aġenda, qed tifhimni? Għandek ieħor ukoll din interessanti u ftit jafu dwarha, għandna Jewish historian, Atrapanus, ma nafx qatt smajt bih Riki. Le. Dan itina tista' tgħidlu, jiena kien qisha isu l-apokrafi ta' Mosè. Inti fil-Bibja nafu li dwar it-tfulija tiegħu m'għandniex ta' Mosè, sta niġi għalija dik. Dan itina il-ħajja moħbija ta' Mosè. Sekku xed jidħol realment jew qed joħloq storja jiena ma nistax iwieġbek. Imma jtina din l-istorja ta' dan il-karattru Mosè u jisejjalu. Li dan kien parti tista' tgħid mill-palazz tal-Farawni u kien saħansitra taħ armata sħiħa il-Farawn il-Mosè biex jagħmel il-conquests. U dan jgħidilna dan Atrapanus li saħansitra imur l-Etjopja da Mosè jikkonkwistja l-Etjopja apparti pajjiżi oħrajn bil-ftit armata li jkollu. Jibni diversi bliet fil-Eġittu. Imma Mosè jinduna li da bil-Malti il-Farawni qed jużah. U minn hemm jibda din il-battalja kontra l-Farawni biex jittaralment imur indipendenti biex niftehmu. Ġifieri jista' jkunu stejjer inventati, iva nammetti. Imma hemm stejjer biex niftehmu li tista' tgħid huma b'saħħithom in a way, qed tifhimni? Issa, x'tajt il-Knisja Kattolika? Ħanamela ċara. Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika ovvjament għall-ħares toħroġ il-qagħda u tajt Mosè kien leġġenda jew Mosè ma jeżistix, x'kieku twaqqal ġebla fuq saqajja. Imma ħanamela ċara. Il-Knisja Kattolika tajt isma' hemm ċans kbir li fejn għandna l-istorja ta' meta kien tifel u tefatu fil-basket, ta' fil-qoffa tan-Nilu sabitu l-prinċipessa, dik probabilment 99.9% u di mhux kienet ngħidha. Imma il-historians il-kbar kattoliċi kemm f'Malta kemm barra Malta hija meħuda mill-storja mitoloġika tal-Mesopotamja ta' Sargon. Fil-din hija xi ħaġa l-Knisja Kattolika tajda 100% tistgħu issibuha għal min forsi qed jiġi f'dubju, issibuha faċilment anke fil-website tal-Kuri tal-Arċisqof, fil-website tal-Vatikan, f'teżijiet ta' saċerdoti, ta' dottorat. Iva l-Knisja Kattolika taħseb li t-tfulija ta' Mosè hija bbażata fuq l-istorja ta' Sargon. L-istorja ta' Sargon għal min ma jafx. Eżatt, l-istorja ta' Sargon fi ftit kliem qasir, dan bil-Malti ommu jrid taħbih. Sargon hija storja Sumera biex niftehmu. Eżatt, Sumera. Tal-Meżopotami. Akkadian, eżatt, tal-Akkadian, ġifieri titkellmu għas-Sumer qed nitkellmu aħna ħafna 1000 sena qabel Mosè l-Eġizzjani. Eżatt. Ġifieri dawk l-istejjer biex nifhmu kont nitkellmu l-aħħar darba fil-podcast ta' qabel da, meta bdejna nitkellmu fuq il-Ġenesi kif kien ġie meħud minn fuq is-Sumeri u l-Meżopotamja. Anzi, nazzarda ngħidlek li l-Akkadians anke qabel. Ġifieri dak timmorru aktar qabel. Meta wieħed jistudja din l-istorja ta' Sargon, tinduna li hija vera simili. Dan Sargon kellek l-om li biex taħbil il-bina għaliex bil-Malti welditu qabel iż-żmien u outside of wedlock, etc. Tefatu fil-qoffa
biex imbagħad isibu min isibu jirabbiħu. Ġifieri l-istorja tinduni hija simili ħafna. Dik hija xi ħaġa normali li ċertu stejjer Mesopotami jitlu fil-Bibja. Imma li jiġri hija din li l-Knisja, mhux il-Knisja anzi, l-awtur tal-Eżodu meta joħroġ istorja ta' Mosè, l-iskop tiegħu huwa li joħroġ li Mosè is a hero. Ġifieri, ħajdaħħal ċertu elementi daqsxejn bombastiċi biex hu joħroġ the hero. Daħal mill-aħħar minnu l-hero tal-Lut. Mhux Mosè? Ġifieri hu l-elementi huwa li joħorġu l-hero. Issa, elementi ieħor b'saħħtu ħafna, u nixtieq nisemmiha din. Ħafna jiddiskutu imma dan għaliex ingħata l-isem Mosè. Kemm il-darba smajnija u jkollok min jgħidlek għax dak kien Eġizzjan u għax dak hekk. Mela, fil-Bibja, anzi għandi l-Bibja qudiemi għal min. Mela, urijolhom waħda biex kuta fil-limet tikwotaw. Jiena qed nikwadinja l-Bibja. Dik niftakar dik il-Bibja. Kattolika, Bibja mill-Laqda Biblika, miktuba translated direttament mill-Ludi u mill-Grek minn professur tal-skrittura, Monsinjur ukoll, ġifieri aċċettata mill-Fakultà Teoloġija Kattolika, u saħansitra wkoll għandek noti fuqha, ġifieri mhux ġast biss il-Bibja imma saħansitra jagħmillek in-noti. Issa li huwa interessanti, ħalli ma taħsbux li qed nivvinta, li huwa interessanti din l-isem ta' Mosè. Fil-Bibja, meta inti taqra dan l-imbierek isem ta' Mosè, meta nwaċara, l-isem ta' Mosè jingħata mhux eżatt kif di issibu fil-qoffa, ma jgħidlek meta dan kiber, ftik meta dan beda jista' jiekol. Ġifieri meta dan waqaf jerda biex niftehmu mis-sider tal-om, din daħlitu fil-palazz u tagħtu l-isem ta' Mosè. U jgħidlek għax salvajtu mill-ilma li ġej mill-kelma Mosè bil-Ludi, safe from the waters. Issa, il-Knisja Kattolika ħajda xarru tont, u di ħanaqra minn hawn ukoll. Tagħmilha ċara u tajtek. Mela semmitu Mosè bil-Ludi Moxeħ. Ġifieri salvat mill-ilma. Imma x'aktarx hu isem Eġizzjan li tfisser twilet minn xi Alla. Infatti ġifieri Knisja Kattolika ma ssibx diffikultà li tajt isma' dan ingħata l-isem ta' Mosè għaliex tfisser son of. ċeda jekk inti tara diversi farawnijiet, eżempju. Akkenat, eżempju. Eżatt, Tot Moses, eżempju, Ramoses. Alla tax-xemx. Eżatt, ġifieri daw kienu jingħataw son of. ġifieri minħabba li Mosè m'għandux ħadd ma jaf minnu missieru, għall-prinċipessa qed nitkellmu, li ma tax minnu missieru, ovvjament. Allura jibqa' Moses, son of. Ġifieri għall-Knisja Kattolika ma ssibx diffikultà li tajlek isma' tagħtu l-isem Mosè li tfisser son of. Ovvjament il-kittieb uża għax din makak il-kittieb tal-Eżodu huwa makak bravissimu il-kittieb tal-Eżodu. Il-kittieb tal-Eżodu juża dik li jgħidula kontinwazzjoni. Li importanti issema ħafna fit-teoloġija. X'inhi kontinwazzjoni? Li inti tagħmel dik li fil-films ngħidula spoiler. Mhux spoiler tal-karozza, spoiler. Xiġifieri li inti tinstiga ftit ħadd introduċi suġġett ieħor. Mela inti għandek juża l-kelma Mosè, saved from the waters. Għaliex din l-importanza saved from the waters imma? Għaliex importanti li daħħa jiġi salvat mill-ilma? X'ħajamel Mosè? Mhux ħajsalva lill-poplu Ludi mill-baħar. Ġifieri biex hu jintroduċik għall-istorja tal-Baħar l-Aħmar. Fil-istorja ta' Mosè jekk tinduna tal-Eżodu fiha ħafna kontinwazzjonijiet. Tifhimni? Infatti di anke insibu anke f'teżijiet ta' saċerdoti jgħidlek jekk din semmitu Mosè qal li jfisser safe from the waters, bla sinjal li din kienet taf l-Ebrajk. Ġifieri din jekk kienet prinċipessa Eġizzjana, kif semmejtu isem Ebrajk? Tinfi hemm dawk il-kontradizzjonijiet. Ma l-awtur qed jagħmel hekk biex jagħmel il-kontinwazzjoni. U daw il-kontinwazzjonijiet jibqgħu jidhru all out fil-istorja tal-Eżodu. Ħasemmilek oħra kemm importanti din. Fil-bidu tal-Eżodu x'jiġri għandek l-istorja ta' meta Mosè jara Eġizzjan isawwat Ludi. Sa
di anke teologi, anke l-scholars, ħablu rasom, jgħidu di għalix l-awtur ek randomly jitfalek din l-istorja. Ek out of the blues. Ekku. Għaxdija, da' waħda jittik dik l-istorja. Imma fija x'tomot ħafna. Fija x'tomot ħafna lix x'jagħmlu l-Eġizzjani joqtlu. X'inhu jgħidlek l-awtur li Mosè ħajamel massakru kbir tal-Eġizzjani. Ġiri kollha huma spoilers għal x'ħaj jiġri. U daw mhux għamluha ċara. Daw il-kontinwazzjonijiet tal-Eżodu anke jsiru throughout the Bible, biex għamluha ċara. Ġifieri, da anke fil-Ġenesi, fil-Ġenesi biex għamluha ċara ħalli nkompli anke ma li għamilna l-aħħar darba għaliex ma l-ħaq ċatta jew ħarbit li nsejt. Anke l-Ġenesi stess jagħmillek kontinwazzjonijiet għall-Eżodu. Għandik eżempju. Fil-istorja tal-ħolqien, il-frażi Alla qal, taf kemm insibuha darbiet? Taqta. 10 darbiet. Għaliex taħseb? Alla qal. Alla xar mandamenti. Alla xar mandamenti, għaliex huma l-kelma talla, huma ġifieri naqra. Ġifieri min ktib għall-ieħor ukoll insibu l-kontinwazzjonijiet. Prattikament l-awtur mela kienet jagħmel ħafna xogħol psikoloġiku fuq il-massa. U żgur. Ġifieri da tip ta' xogħol li tgħid inti iseħħ ħafna fil-marketing. Ta' meta jiġu. Marketing ma nafx. Le, meta eżempju jiġu biex jagħmlu speeches fil-politika. Sewwa u jkollok leader, daw joqogħdu jitrenjawhom apposta fuq daw it-tip ta' affarijiet biex jidħol f'moħħ dak li jkun. Bħal kif pereżempju kien hemm l-slogan ta' Make America Great Again ta' Donald Trump, eżempju. Brainwash sakemm il-bniedem daħħala ġo rasu, fimx ngħidlek. Ikunu l-slogan sekk. Ma kienx bħala brainwashing as-saċ, iktar insiba li jiswed jippreparak għal ġej. Lilek hu. brainwashing. Imma it-talim sewwa min qed jistudja l-Bibja ma jarax bħala studju, jieħdu bħala brainwashing verbatim jagħmel li vera hekk. Inti qed tajt li ma qabilx miegħek ħajlek għaliex. Għax inti qed titkellem mill-lat ta' moħħ follower qed ngħid. Mhux kattoliku jew ortodoss, ħajlek għaliex. Ir-reliġjon kattolika u ortodossa tajjeb li naqduha din taħdem ħafna b'dik li jgħidula exegesi, ma nafx qatt smajtux biha. Issa exegesi għal min qed jismana hija li meta inti taqra any type of scripture, inti tifhem l-awtur għal min qed jikteb. L-awtur jekk qed jikteb kontra xi ħadd, bil-Malti għandu fajnu xi ħadd, li jeżdu naħseb naqblu flimkien li l-Eġizzjani ma tantx qed juri mħabba lehom u fl-imżmien. U wkoll l-aġenda tiegħu. Ċieli da ħammulu oltre. Nieħdu eżempju l-Ittri ta' San Pawl. L-Ittri ta' San Pawl għalkemm huma importanti ovvjament għal ħajja tal-lum, ma trid tifhem ukoll għalliem komunità qed jitkellem. F'da anke l-atti tal-apposti fuq kollox. Ma insomma, ċieli fl-exegesi inti tittifhem li dan qed jagħmel hekk dil-kontinwazzjoni biex jgħin lill-proxmu jintroduċi suġġett ġdid. Jew inkella biex dak min li qed jaqra jifhem u jagħmel 1+1 li hija simili l-istorja għaliex inti tifhem xi ħaġa li meta nkitbet il-Bibja ħafna minn nies kienu skużi l-kelma mbeċilli, ġifieri ma kellekx dottorati bħallhom, ġifieri da irid juża the language of the streets. Ħandik eżempji oħrajn ta' kontinwazzjonijiet li vera l-qalbi daw. Naħseb kulħadd jafa l-istorja tal-Burning Bush, tas-siġra li taqbad u ma tinħarax. Kellmu Alla minnu. Kellmu minna minn li qallu I am what I am, bat jgħidlu jiena l-Alla ta' Abraham, eċetera. Issa jien mhix ħanħoss il-mertu ta' ġara u ma ġarax, tista' taqra l-Bibja u tara ġara u ma ġarax. Jiena li affaxxinani fiha din hija kif l-awtur jaqsama fi stages. U daw l-stages riki jisraqhom, ħanuża l-kelma jisraqhom, forsi isla ma kellha. Salluqa. Mela, l-stages li hemm fl-Eżodu hija din. Għandek God, portajthom bl-Ingliż, God presents himself. Nafu jiena dak li ju, jiena Alla ta' Abraham, etc. Għandek li Alla gives the mission, Alla jagħti l-missjoni. Imbagħad għandek il-Mosè
li jibda jsib l-iskużi right, left and center, fatti jsib 5 skużi, waħda minnhom jgħidlu għax jiena l-sini ma jlaħħax dik interessanti wkoll tal-ilsin, għaliex aħna konna naħsbu li għax kien ilaqlaq. Fatti hemm ħafna studji fuq li da qed jgħidlek li minħabba li kien ilu maqtuħ mill-Eġittu, nesa jitkellem l-Eġizzjan ngħidu aħna nesa l-lingwa. Mhux nesa l-lingwa. Kif bniedem imur l-Amerika 40 sena, 50 sena. Ġifieri bl-Ebrajk ma jfissirx dak literalment disabilità ta' għaliex di naħseb kulħadd jaqbel miegħi, kull nisrani jaqbel miegħi u x'inhu. Aħna ħafna drabi kienu jpinġuna li Mosè kien literalment b'bżonni speċjali li kważi imma jridu nifhmu li fil-ludi qed juri da literalment qisu m'għadux komdu jitkellem bl-Eġizzjan minħabba li kien ilu maqtuħ minn din lingwa. Mela għandek iġib l-iskużi. Għandek Alla li qed jgħidlu isma' kollox ħajmur sew, ħanambatlek la ronne, eċetera, eċetera. U mbagħad għandek il-Mosè li jaċċetta 5 stages. Sal-Luqa itina xi ħaġa u biss itienna din l-istorja tal-Anġlu Gabriel li jidher il-Madonna. U kif jaqsamha? 5 stages bl-istess mod ta' kif itienna l-Eżodu. Għandek l-Anġlu jippreżenta lejn nifsu. Għandek il-missjoni, ħajkollok tarbija, għandek l-iskuża, jistgħu nseħħula hekk, il-Madonna tgħidlu li jisma' kif jista' jkun jekk jiena qatt ma raf raġel. Qed tgħid l-ovvju biex ngħidu kollox. Imma inqoswa bħala skuża. Għandek li kollox ħajmur sew, Alla kollox possibbli, u għandek l-aċċettazzjoni. L-istess stages. Da qed ngħidha jiena biex nuri l-kontinwazzjonijiet isiru kontinwament. Repetitions. Kontinwazzjoni oħra li żgur hija interessanti u fija teoloġija b'saħħitha hija il-kontinwazzjoni tal-ħaruf. Nafra ħanitlu fil-kastig il-iktar qudiem, imma kif kulħadd jaf fl-aħħar kastig tat-tifel biex niftehmu, l-Anġlu jgħid il-Mosè biex joqtol bħala sagrifiċċju lil ħaruf u mbqu jċappa silbi bid-dem tiegħu. Isu qed juri li grazzi għas-sagrifiċċju tal-ħaruf dan miskin dan l-annimal pur innoċenti qed jinħelsu. Mhux hekk? San Ġwan juża l-istess element imma bil-mewt ta' Kristu. Ħa nispjega din. Sa San Ġwan huwa evanġelju tqil ħafna. Xi dak tagħmel podcast għalih waħdu. Li m'iniex ħajdħol fid-dettall fuqu, ġast biex nuru l-kontinwazzjoni. San Ġwan huwa l-uniku wieħed l-ewwel tal-min qed jarani. San Ġwan huwa differenti daqsxejn mit-tlieta l-oħra, għalhekk ma ngħidulux sinottiku, ċiri ma jimxix mal-oħrajn. San Ġwan huwa l-uniku wieħed li l-mewt ta' Kristu jagħmilha dakinhar tal-Passover. Jekk naqraw Mark, Mattew u Luqa, għandek kollha assessin il-kbar ejja ħaffef niżlu għax ħajibda l-Passover. San Ġwan jagħmilha waqt il-Passover. Għaliex? Għax waqt il-Passover x'kienu jagħmlu l-lut? Joqtlu l-ħaruf. San Ġwan irid juri li Ġesu huwa l-ħaruf tas-sagrifiċċju. Mela bħalma fl-Eżodu il-ħaruf tas-sagrifiċċju salva lil-Lut, Ġesu Kristu li huwa l-ħaruf tas-sagrifiċċju l-ġdid ħajsalva lill-poplu tiegħu. Fejn il-kontinwazzjonijiet u sejrin riki ma nispiċċaw qatt. Hija fl-università l-istudenti jistudjaw bħala kredit waħdu. L-kontinwazzjoni, ġifieri tista' timmaġina kemm hu vast u walla ħares nitkellem fuq u biss għax iridu literalment mhux sas-sena d-dieħla ta' wara. Sas-sena 2025. Mela, ħa nagħmellek kemm reenactment ta' kollox. Mela, s'issa din nitkellmu aħna fuq kif illi aktar jaħsbu illi l-istorja ta' tfulija ta' Mosè hija naqa' copy and paste mill-istorja tas-Sumeri ta' Sargon. Issa. Inti qed tgħidilna huwa punt importanti ħafna u kruċjali fil-Bibja illi l-awturi meta jikbu mill-Ġenes il-qoddim dejjem ikollhom f'moħħhom continuation li dil-happening taw ħadd affettwa il-qoddim il-happening l-oħra. Case in point, Mosè salva ruħu għax twielet minn ġol il-ma tipo sabuħ biswit ix-xmara u mbagħad bl-istess mod ħajħres il-poplu talla, eċetera, eċetera. Issa, Mosè qabad jikber. Issa, fejn tgħallem l-erf tiegħu Mosè? Jidher ċar li tgħallem l-erf tiegħu l-Eġittu. Infatti, hu għex ġol palazz tal-Farawni, mhix xi ħaġa li hija moħbija nimmaġinaw. Issa,
Mela allura dal-bniedem sewwa, mela da l-Eġizzjani ilu laqgħu ħafna. Salvawh minn ġoll ilma. Ifhimni ħarbnek naqla argumenti Sejta, nalla fakkarti. Hija studju intensiv. Qed għamiltlek domanda stupida biex nasallek għall-argument. Mhix stupida, anzi għaliex din hija, sorry waqaftek, imma ftaħt li bombi xelaw. Mela. Din hija interessanti għaliex dan sar studju reċenti, appuntu mill-Università ta' Malta. Jekk orrajt il-Knisja Kattolika qed tgħid isma' ma se eżista imma din l-istorja tal-basket biex niftem tal-qoffa għandna d-dubi. Għadak speċjal Eġittu. Kif da speċjal l-palazz? Mela, għandek scholars kemm teoloġiċi, kemm ta' fidi u kemm anke mhux ta' fidi, ġifieri huma jgħidulek għax kien Eġizzjan. Għax kien Eġizzjan, għax kien prinċep, eċċetera. Sa ovvjament jiena napprezza kulħadd min jgħid l-argument tiegħu, jien ma ħġiet ma' ħadd, ħaseb tafni, ovvjament kulħadd għandu dritt jgħid li jrid. X'inhi tajt riċentament 2023-2024 il-Knisja Kattolika issa. L-istorja tgħidilna li l-Eġizzjani vera li għandna provi li x'aktar x'kienu jżommu xi lut bħala skjavi, u din niġi għalija anke għal ċertu tablets li għandna mill-Eġittu, imma l-istorja anke minn diversi tablets Eġizzjani turi li meta kienu jaraw tfajjel alien ma jfissirx mill-ispaċju ta' moħħu jtieħ jew whatever. Le, alien ġifieri mhux mill-Eġittu, ġifieri mhux purament Eġizzjan. Kif kienu jgħidu bħalissa Ħarupi, eżatt, dawk l-Imbirkini semmiju aljeni. Issa, meta kienu jaraw tfajjel li dan kien jipprometti, dan kienu nużaw il-kelma b'saħħitha jisirquhom mill-familja tagħhom u jieħduhom fl-iskola tal-Eġittu. Fejn daw jgħallmuhom l-istil Eġizzjan. Sa ċertu punt kif għamlu l-Ġesu meta niżel l-Eġittu. Infatti. Hemm similitudni wkoll fi. Dik hija kontinwazzjoni oħra infatti tal-massakru tal-innoċenti. Ġifieri qed tissemmili inti il-massakru tal-innoċenti li nsibu fl-Eżodu huwa kontinwazzjoni oħra li nsibu fl-Evanġelju ta' Mattew. Issa di oħra għaliex. Le għaliex inti forsi ftit jinsewa li Mirjam Mose propja ħarbitu lil Mose x'kien għaddew li jiġri joqtol it-tfal l-isfel minn sentej l-isfel. L-istess ħaġa kif ġara mbagħad fi żmien Ġesu fejn Erodi għallu moqtlu tfal minn sentej l-isfel. Ġifieri kull meta ġie sejvjer għall-Lut jew għall-poplu tal-Alla għaddew dejjem mill-istess. Mela x'inhu? Infatti riċentament kelli argument fil-Mokka. Fakkarna ħanibdek il-kastijaj tal-Eġittu mbagħad. All right, infatti kelli argument riċentament għax kien hemm persuna fejn bida jgħid għax m'għandniex prova li il-massakru tal-innoċenti, qed nitkellmu fil-Evanġelju ta' Mattew, eżista. Veru li m'hemmx storikament miktuba, imma ħadd ma tisemmi li storikament nafu li Erodi kien killer, kien massakratur kbir. Fil-istorja tgħidilna li dan darba għax grupp ta' irġiel ma qablux miegħu, talment qatilhom. U l-istorja tgħidilna li Ċesri ordna l-istoriċi Rumani, ordna anke l-istoriċi Lut, li fl-aħħar mill-aħħar kienu taħt l-Imperu Ruman, li kull ħaġa li jagħmel Erodi m'għandux jitniżżel. Għaliex jekk jagħmel xi paprata ħajjitfadel li kien fuq Ruma. Xi dik hija storja oħra, ġifieri il-fatt li m'għandniex il-massakru tal-innoċenti storikament ma jfissirx li ma saritx. Għax imbagħad għandek dil Ċesri li huwa storiku, ma nistawx bidinajiet li qed jagħmilha ċara ara biss tiktbu dwar il-ħniżżerijiet li qed jagħmel Erodi, ta'? Ġifieri dik storja oħra, tifhem? Ma il-punt huwa li kontinwazzjoni oħra. Issa ma nafx x'kun ħatajli, skużani. Mela jkun sedi gwada. Nieħdu l-istorja litterali kif qiegħda. Mela int għandek tifel illi ammu missieru daw kellhom lilu they denounce him sa ċertu punt biex rridu imma biex jisalvawh sa ċertu punt pure out of love il-ħaġa. Issa, ngħidu kien ludi, ħantik ġiex sejjer jiena, jekk kien ludi jew kien Eġizzjan. Mela, da it-tifla tal-farawn laqatu, tawħ laqgħu edukazzjoni, kien magħruf għall-erf tiegħu, eċetera, eċetera. Issa, bniedem sewwa jekk kienu għaref u meqjus bħala li kien għaref,
Kull għarif law fid-dinja jkollu sens ta' rikonoxximent ta' x'għamel ħadd ieħor miegħu. Issa, li bniedem taħ palazz fejjex, taħ l-aqwa edukazzjoni, taħ l-aqwa laboratori fejn jagħmel l-alkemija x'kien magħruf Mose tipo ta' scientist tagħlhom il-ġurnata. Tipo ma nistax nifhem jien kif għaref jista' jasal f'punt illi joħodha kontra b'min taħ dak kollu lilu. Fim biex ngħidlek, qed nitkellmu fuq għaref aħna mhux fuq ignorant ġidra pesta illi da kemm mal-ewwel ċans li jkollu mbagħad x'kemm ma taqdiħx idur kontrik, dat ngħidu bniedem għaref spiritwali, eċetera, eċetera. Let alone kif jista' jgħaddi dawk in-nies kollha minn dal-massakri. Bl-erf tiegħu issa. Ngħidu bil-kontra kien Eġizzjan fejn il-probabilità hija li Mose jekk eżista kien Eġizzjan ma kienx ludi. Twiet l-Eġittu iva, ġej minn nies ludi. Jekk inti niesek rabbewk ġo l-aqwa istituzzjonijiet u żammewk fuq wiċċ li dej. Li tattakka pajjiżi oħra nifhimha. Qed tifhem. Imma li ddur kontra pajjiżek u tisħtu. Hija l-loġika l-ħaġa. U nifhem il-punt tiegħek vera. Tinsi xed nitkellmu aħna fuq bniedem li għandu tajtil ta' għaref mhux ta' gwerrir, għax inti kif qaqbad ngħidlek, inti tara l-istin ta' bniedem. Ġifieri, jekk inti qed titkellem fuqi, inkapaċi nagħmel għalfejn għax jibdem fighter ħafna ġelliet. Alla ta' fillum qegħdin ħbieb jiena u inti u l-għada ksirnija u tħatta kontrik. Ħanajlek, ħanerġa' mmur li Atrapanus. Atrapanus ipinġi lil Mose bħala gwerrier, Imma s-salmi ħataqbattem l-Atrapanus jew il-Bibja. Ifimni. Jena kif penġiħ il-Bibja l-Mose. ħanajdu ċarru tont. Ħanitkellem kieku fid-dinja tal-lum. Da bħal meta inti għandek iben jew bint li l-om il-missirja tuħ kollox u dan jiddeċidi jirribella. Is-sekku xed jirribella għat-tajjeb jew għal-ħażin, dik fidejhom. Biss ovvjament Mose jiena nemmen li ħass li mhux jgħid fit-triq tajba. Jgħidu hekk li hu deep down dak kif qed jiġi mrobbi mhuwiex kif inhu għandu jiġi mrobbi. Jekk ikollok tieħu. X'naħseb jiena. Ovvjament insiex jiena il-perjodu meta Mose għex 3500 sena ilu. L-Eġittu kien jgħid fil-bum tiegħu. Eda qed jiffjorixxi fl-aqwa ekonomija, fl-aqwa armata tiegħu whatsoever. Jekk kien għaref da, ma nistax nifhem minn dal-aspett tiegħu l-Eġittu xralu daqshekk ħażin. Qed tifhimni xi ngħidlek kieku qiegħed fid-descending tiegħu l-Eġittu għax immexxi ħażin u kollox qed jinqasam nifhimha. Imma dan kombinazzjoni Mose jiġi għex fl-iktar żmien fejn l-Eġittu is striving. Ġifieri, it doesn't make sense li forsi da jrid joħodha kontra il-gvern tiegħu il-farawn f'dal każ fehim ta' fuqu għax qed iddaħħal in-nazzjon tiegħu ġo ħajt, allura qed joħloq isu bħal partit politiku ġdid. Qed tifhimni, da qed jgħix ġol golden era tal-Eġittu. Naqbel miegħek in a way. Nejhom dol affarijiet ta' fala għaliex meta bidem jaqra l-Bibja, ma jrid jieħu l-kuntest f'liema żmien ġraw daw il-fatti. Ġifieri, kieku inti għandek ċekki vara modern tal-lum sewwa fejn qed joħodha kontra pajjiżu għaliex il-gvern salbu lil pajjiżu ġabu kollu dejn, daħlu ġol faqar, fim xi ngħidlek, żdiedet il-kriminalità, eċetera, eċetera, tifhimha. Imma meta inti qed ġo pajjiż fejn qiegħed l-imperu tad-dinja, fejn irnexxielu jaqgħad l-Upper Kingdom u s-South Kingdom tal-Eġittu u saru One Egypt flimkien daw. Fejn għandek l-aqwa riżorsi tad-dinja, għandek l-aqwa rrif, għandek kulħadd qiegħed hemmhekk thriving. Ma nistax nimmaġina jien għalfejn Mose għandu jekk kienu għaref u rikonoxxenti lejn l-erf Eġizzjan, għalfejn għandu hu stess ifarrak l-Eġittu. Minni inti tifhem xi ħaġa wkoll li hu deep down xorta kien jaf li Ebrajk. Jekk vera kien Ebrajk. Ġifieri, issa minn familja Ebrajka. Issa nistennek xi ħaġa inti semmejt l-Ebrajk. Dak iż-żmien kienu Hyksos lil-Lut. Issa, meta l-historians iċċekkjaw fuq dal-Esodu whatsoever, hija eżaġġerata li kien hemm dak is-600,000 ruħu. Aktar x'dawk kull ma kienu xi 10,000, 5,000 ruħu. Isma' importanti. Ġifieri dan numru kien vera żgħira tal-Lut. Le, importanti nifhmu xi ħaġa oħra. Din jgħidula numeroloġija. Numeroloġija. Ġifieri il-Bibja hija champion fejn tidħol numeroloġija, din sibuha f'kull ktieb tal-Bibja ta' ġifieri l-awturi qed jużaw ċertu numri biex huma mhux jeseġeraw imma biex jfissru ammont. Ħantik eżempju. Il-Ġenesi, eżempju, il-Ġenesi għall-argument insibu ħafna n-numru 7 li tfisser perfection. Eżempju għandek
Alla ħalaq 7 darbiet, ġifieri biex li Alla ħalaq kollox perfett. Tifhem? Bħalma rajna tal-10 mandamenti tal-Alla qal. Insibu eżempju ieħor ukoll tal-40 jum, 40 sena fid-deżert. L-40, li għatina minix għatnajt li daw ma tamux, ġifieri, imma l-40 sena per se, numru 40, ifisser a big amount of time. Da insibu ħafna mbagħad nerġgħu fit-Testament il-ġdid, bin-numru 3. Aħna semitiċi, Maltin, Marokkin u Tunezini, nużaw il-kelma 4. Eżempju, 4 tiem oħra ħansifer. Ma jfissirx li eżatt 4 tiem, imma li xi numru. Għal modu di dire. Ġifieri, eżempju fil-Testament il-ġdid nużaw ħafna numru 3. In-nota Ġesu waqa' 3 darbiet. Wara 3 tiem qam mill-mewt. Il-verità, ġurnata u nofs għamel. Kienu 3 fuq is-salib. 3 dejjem ifisser numru żgħir. Qed tifhimni? L-istess bħal 5,000. 5,000 jiġifieri an infinite number. ċfiri ma noqgħodx fuq in-numri, kif numri per se. Qed nipprova naqbad ir-rakkont bibliku. Mela inti għandek l-Imperu Eġizzjan bl-aqwa armata b'kollox. Issa meta għamlu r-riċerki, il-poplu so-called ludi li kienu jgħidulhom Hyksos u dallu tħadd maridhom għax kienu nies errieda u kull fejn imorru kienu jisu kif naqbad ngħidlek l-immigranti illegali naraw illum biex niftehmu kind of biex in-nies jieħdu naqas stampa ta' Di semmi anke manetu. Ġifieri biex biem jidħol naqaf fl-istampa illi apparti minn kif penġi tal-Bibja biex jifhmu r-realtà kif kienet. Mela inti għandek imperu, il-popolazzjoni tal-Eġizzjani kemm kienet dak iż-żmien hemmhekk imperu qed ngħidu. Issa, meta inti għandek dal-imbierek poplu Iżraeli dak iż-żmien li kienu biss 5,000 aktarx. Kif jifhimniex ħażin ta' 5,000 bla ebda edukazzjoni ma kienu xi poplu edukat. La kellhom armata ma kellhom xejn daw tifhimniex ħażin ta' kif qatt setgħu b'mod loġiku kamonta jelbu l-farawn tal-Eġittu fl-iktar żmien thriving tiegħu. So l-istorja insa l-aspett bibliku, ejja morru fuq in real terms. Ġifieri inti sekettejt, ħalli bdem jifhimni, ejja ngħidu Malta u 900,000 ruħ. Il-Qrendi waħdu hemm 2000. Da, f'daqqa waħda jrid jagħmel rewwixta kontra il-Maltin kollha sewwa u jrid jitlaq minn Malta. I mean, come on, x'se jagħmlu minn? Qed tifhimni xi ngħidlek, xi tagħmel. Tant huwa outnumber l-aġġett. Għandek il-pulizija kontrik, għandek l-armata kontrik, mhux kif ħajċaqalqu daw l-2000 ruħ, qed tifhimni. Irid ikeċċihom pjuttost da bil-kontra, irid jaqbad il-Maltin u jgħidulhom isma' ħej, x'kanakom il-barx għażżistuni. Il-probabilità nemmen jien l-eżodu ġie invertit bil-kontra, keċċihom il-barra l-farawna xi kienu xebbaw għażżu kemm ġew. U dawru huwa l-istorja invertit bħala li huma ħarbu minn hemmhekk u għalhekk dawn 40 sena fid-deżert ħalli dawn l-istejjer jintilfu jispiċċaw kif maret il-verità għalfejn. Għax dak iż-żmien ħajja ta' bniedem kienet bejn 30 sena u 35 sena. Mela 40 sena fid-deżert intilfu kollha n-nies jistgħu jirrakkontaw il-fatti kif vera marru. Mela meta inti waddabt in-nies 40 sena ġo deżert, inti tirrakkonta li trid imbagħad bil-ġenerazzjoni ġodda x'mem ħadd ħaj xut li jgħidulhom isma' xħarbu mill-farawn, dak tant xebbaħhom lill-farawn illi keċċihom il-barra. U l-istorja ġiet inverti ta' taħt fuq. U dawn l-affarijiet fid-dinja llum nafu li jseħħu ħin kollu. Għalfejn semmejtlek l-ewwel il-gwerra tal-Ħamas bħalissa u tal-Iżraeli għaddejja bħalissa. Kif il-medja kif taqleb l-istorja ta' taħt fuq? Kif ifettilla? Aħseb wara rakkonti fejn inti nafu llum il-ġurnata li dal-poplu ludi kull ma kienx 5,000 ruħ. Viża f'imperu Eġizzjan kamonta, ġiħalla l-infissema ġifieri issa mirakli u sinjali divini naqaj part. U morru naqa' fuq il-loġika. Le, jiena nifhem il-punt tiegħek ħafna ġifieri kif għadlek minix nidħol fil-mertu ta' numri għaliex numeroloġija fil-Bibja ovvjament titqgħod attent. Issa jien xorta ma fimx il-punt tiegħek. Sorry. Ġifieri li qed tgħid huwa l-eżodu ma jeżistiex. L-eżodu l-probabilità hija illi l-awtur kitbu hekk għax qabillu hekk. Tifhem, imma in real terms li ġara, in real facts li ġara, il-farawn u bi bwana volontà tiegħu, Alla misma' ħitidu toħorġu trilqu l-bass. Milli qed nifhem sew, simili bħalma qed tgħid fil-ktieb ta' Ester meta għandek l-gżers li qed jgħidulhom ismek tridu morru. Ħanġiblek eżempju bid-dinja tal-Alla ma xifhmun in-nies. Ħafna nies aħna llum ingergru ħabba l-immigranti illegali li jiġu mill-Afrika li qegħdin fiċ-ċentru ta' detenzjoni bħal Ħalfar, il-Mars, eċetera. Immaġina il-gvern li jisma' kulħadd tigerger isma' ikkontrollhom iġibhom x'iktar. Inti jekk il-gvern jgħidulhom isma' raħi ħanħallsilkom il-vjaġġ, ħanibgħatkom kollha lejn l-Italja u tilqu lil barra minn hawn.
Il-Maltin ħajdulu proset lill-gvern għax iridu għal ħaġa li sseħħ. Issa, il-din ħaġa ma' opinjina ġrat on that same level. Il-lut insiex daw kienu jisom immigranti illegali ġol Eġittu. Daw ma kienux nies illi kienu jiexu ġol Eġittu kif eżempju in-nies taħal safi huma parti minn Malta, dawn huma immigranti li ġew ġol Eġittu. Mela daw kienu fuq l-istonku tal-Eġizzjani somehow. Issa, jekk daw xebbaw ma x'kienu nies illi ħadd maridhom lil-lut. Sewwa, daw huwa easy ħafna li farhom fetħilhom il-bib jgħidulhom isma' ħi dabru raskom il-barra morru minn fejn ġejtu ma jinteressanix inkompli nitmagħkom jew inkompli nħaddimkom jew whatsoever. X'għamlu huma ħallew 40 sena tgħaddi ħalli dak kollu jmut fuq ommu. U dak it-so-called ta' deportazzjoni l-barra dawru ħfeżodu divin. Mela, ma tonfik hemm tajt informazzjoni. Mela, niprofa nkun naqra realistiku. Le, nifhem il-punt tiegħek jiena u nifhem il-punt anzi wkoll ħankunu realistiċi issa, ħa nitkellem mill-lat realistiku mhux mill-lat teoloġiku. Fil-verità, l-arkeoloġija ma tgħinx biex M'hemm xejn li juri li kien hemm xi jeżu b'600,000. Jiena ġieli ma nistax nikdeb u ngħid li l-arkeoloġija tina xalata ta' informazzjoni, imma insibu tablets, insibu papyrus biex niftehmu Eġizzjani fejn ituna li l-lut ma kienux hemm holiday. Ġifier ħansemmi. Jirrifruhom bħala Hyksos dawk. Le, insa dik tal-Hyksos, insija. Għandek ħansemmi 2 minn ħafna papyrus li għandna Eġizzjani kontemporani. Issa hawnhekk m'iniex ħansemmi ta' mijiet. Ta' wara ta' dak iż-żmien. Kontemporani. Għandna il-papyrus jekk mhux ser żball jgħidula 348. Issa li jgħidlek li jsemmi anke lill-Ebrajk, jsemmi anke lill-Lut bisimhom, li jgħidlek li kien hemm il-Lut li daw kienu enslaved mill-Eġittu biex jibnew ċertu postijiet. Għandek ukoll dik li jgħidula Papyrus Anastasi. Sewa. Issa mhux ħanħodd immertu għaliex Le dowr sa ġifieri. Issa li jgħidlek saħan sitra li grupp żgħir kif għadt inti, grupp żgħir ta' Lut jagħmlu rebellioni. Se daw tinsiex mill-aġenda Eġizzjana. Sewa. U daw jirnexxilhom jaħarbu minn Sukkot u Migdol li qegħdin msemmijin fil-Bibja, tajb ngħidu. U jagħmlu anke u daw jirnexxilhom jaħarbu biex imorru f'art twelidhom. Insibu anke disinji fil-qabar ta' Tot Moses, eżempju, fejn naraw Eġizzjani anke jsawtu skjavi. Ġieli aġenda Eġizzjana hemm kontemporanja li turi li there was somebody who was enslaved. Sewa. U anke kif għatlek fil-Papyrus 348 jissemmew anke bil-kelma Eġizzjana Lut. Sewa. Mela, daw pratikament ġara kif qed jiġri illum il-ġurnata bl-immigranti illegali, fotokopi tagħhom. L-immigranti illegali aħna fejn żommhom f'detention center. Ġili għamlu rewux ta' jiprofaw joħorġu, jaħarbu, u jkissru kull mem, u noħorġu għana fuq il-Facebook nikkummentaw, għax ma tmurux lura pajjiżkom, għabitkom ġibu u da kummenti mimlijun umanità, bla bla bla. So, dali għettejt inti daw li hemm narrat huwa illi daw tanċebaw taħt detention fej kienu għedin, illi pruvaw jagħmlu li qed jagħmlu s-suwed bħalissa ġo ħal-far, ġo l-marsa whatsoever. Xorti jibqa' l-punt immarki li mhux għax xebbaħom, mhux għax xebba ġim xebba l-farawni huma għamlu rebellioni. Alright, issa. Billi anke manetu, billi s-suwed ġoħal safi milu xamlu rewix ta' xirdu joħorġu, sewa, ma jfissirx imma għax kif għarbat nejda, bl-argument li t-tejdi qed jagħmlu huma għax xebaw ġod detention center biex joħorġu. Issa l-luta li għamlu bl-istess mod. Dal-grupp żgħar ta' nies li kien hemm qed jaħdmu bħala skjavi ġol Eġittu, aħna llum aħna x'ngħidulhom daw l-immigranti li jaħdmu ta' cheap labor, mhux skjavitu moderna. Ġifieri daw l-affarijiet kienu minn dejjem, daw il-tip ta' slaves. Ħażhom bil-peanuts jew whatever. Naqblu li kien imma li ġifieri li. Jgħidlek li kien hemm ammont tal-lut żgħir, imma l-ammont kien żgħir mhux kif issemmi l-Bibja 600,000. Kien żgħir, illi inti stess tgħid li f'dak il-papiru jgħidlek li kien ammont żgħir tal-lut. Issa li most probabli seta' ġara, tant damu jippruvaw daw jagħmlu rewwixti u jaħarbu hekk illi at one point il-farawn Alla misma jitilqu. Kaċċijhom hu, dik letna bħal kif at one point il-gvern xi darba u Malta jgħidulhom isma' ħi, għażistuni ħanqabodkom l-ajruplan kif qed jagħmel il-munisip issa bla passaport u bla viża u qed jerġa' jibgħatu lura. Issa hekk irid imorru, fimni xi ngħidlek ħadd musidu da l-immigrant x'imur pajjiżu jgħid jidher nexxi naħrablu ta'.
Imma l-verità hija li nqabad bla viża hawnhekk u keċċiħ il-barra. Qed tifhimni xi ngħidlek. Issa jien qed ngħidlek illi l-esodu ludi seta' jkun illi daw tant kienu ilhom hemmhekk jippruvaw tipo jgħidulhom isma' ħana rridu naħarbu, rridu nitilqu b'kif qed jagħmlu l-klandestini hawn Malta llum. Illi at one point il-farawn qal isma' daw wara kollox dal-5000 jinxtam bihom keċċilhom. U keċċihom lem. Għaddew daw is-famużi 40 sena għaliex kulħadd jaf illi mill-Eġittu għall-Iżrael kull mem 60 mixi, ġej m'hemmx 40 sena biex tasal, sewwa. Imma l-40 sena kienu importanti ħafna għall psike tal-bniedem għaliex f'40 sena inti stajt biddel totalment il-ġrajd kif seħħew. Ovvjament nerġa' ngħidlek huwa argument validu, ma nistax jiena ngħidlek għandek żball, għandek raġun, għax ovvjament l-ekoloġija ma tgħix. Jiena qed nitkellem mill-lat ta' x'għandna storikament mill-lenti Eġizzjana, sfortunatament mill-lenti ludija, mill-lenti storika biblika, kull ma għandna l-Bibja ovvjament. Hemmhekk tidħol imbagħad ovvjament x'tajt il-Bibja fl-aħħar mill-aħħar. Jiena napprezza ovvjament il-kumment tiegħek, naqbel u ma naqbilx miegħek ovvjament nistgħu nibqgħu verħnaw. Le, jiena tintik. Le, naqbel miegħek ġifieri. Qed intik x'hemm miktub fil-Bibja kif se tagħmar in realistic terms. Jiena ma nistax niċħat l-argument tiegħek u lanqas ngħidlek għandek raġun. Tifhimni? Jien ovvjament bħala kredent Kattoliku, ovvjament ma nistax niċħat laqqas l-iskrittura bħal mill-aħħar vera biex nagħmluha ċara li aħna l-Kattoliċi naħdmu fuq fidu raġuni, mbagħad mill-aħħar xorta lina l-Kattoliċi l-iskrittura fiha wejt. Mhux Tifhem ġifieri bħal mill-aħħar jiena ħafna nies forsi jaħsbuni xi progressiv galwar. Verità jiena kredent bħal kull kredent Kattoliku ieħor. Le, jiena fimni, jien nemmen falla u nemmen f'kollox. Imma llum il-ġurnata jiena sewwa tallim tilli jisma' bil-fors u hemmen jekk trid. Issa meta nitkellem fuq stejjer ta' 3000 sena ilu, ta' 3500 sena ilu, jien nipprova dejjem nagħmel dal ħaġa, forsi huwa sigrit tiegħi, forsi ħadd ieħor ma jirnexxilux x'jagħmlu jiena nagħmlu nsiba vera easy. Naqbad li l-nifsi nittrasporta ruħi fl-Eġittu 3500 sena ilu, għandik il-fakultà kapaċi nagħmilha jien. Nara l-Eġittu kif kien jgħid bħala għada ekonomika, għada ta' gwerer mal min qed miġġieled mal-madwar għax dik tinfluwenza ħafna l-kittieba ta' dak iż-żmien. Nara kemm vera in realistic numbers kemm kienu daw in-nies. U x'seta' marru ma marx. Issa mbagħad l-istorja kif ġiet moddija lilna, dik mbagħad jiena rid nkun għaref biżżejjed li ngħid isma' dak qed jgħid hekk imma r-realtà dak iż-żmien kienet hekk, il-verità tinsab x'imkien fin-nofs. Ekku. Ġifieri jiena m'għedx ngħid illi ma kienx hemm ammont tal-ġol Eġittu li ħarġu. Qed naqblu. Dak qed naqblu fuqha l-andament kif mar jista' jinbidel kollox. Inti ħanajlek, inti li qed tagħmel ironikament, se jemminx ħodħol fil-mertu inti x'ina qas nisas ma naf inti xi reliġjon tħaddem u ma jinteressanix. Xejn m'għandix reliġjon. Ma jinteressanix biex niftehmu, x'ina nkellem il-kulħadd, ħabib ta' kulħadd, ġifieri jiena vera bnien paċifiku. Il-punt huwa li qed tagħmel inti huwa x'qed titlob il-Knisja Kattolika li inti tagħmel kif nerġa' ngħid egżeġeżi. Biex nagħmilha ċara ta' għal min qed jaħseb li qed niblaffja, morru fil-website tal-Vatikan. Inti taf x'ħanajt. Sibu d-dokument li ħareġ mill-Konċilju Vatikan it-tieni Dei Verbum. U jagħmilha ċara li l-Bibja mhijiex a history book. Mhijiex biografija, huwa sempliċement talim kif inti għandek is-salva biex inti turi kif Alla kellem il-bniedem. Ġifieri inti trid iva għandek dritt iddubita, jekk inti ma tiddubitax qed tiġi puppet. Il-bniedem għandu l-libertà jiddubita iva m'hemm xejn ħażin billi tiddubita u tfittex il-verità. Qed tifhem? Ġifieri inti li qed tagħmel huwa tajjeb. Ħafna anzi tajjeb. Ġifieri ħalli ma neħlux fuq dil-biċċa. Issa Mose kiber u wasalna l-10 komandamenti. Sewwa. L-10 komandamenti jgħidilna li tajhom Alla. Sewwa. Imma in real terms issa, l-10 komandamenti minn fejn oriġinaw? Mela ħanibdew bil-mod 10 komandamenti. Irridu nifhmu l-ewwel ħaġa li kull ħaġa hemm inspirazzjoni. Ġifieri jiena nemmen li Mose iva ġie inspirat mid-divin, iva. Ovvjament jiena nħobb nuża ħafna. Dik li jgħidu l-filosofija ta' San Tomas ta' Aquino. Li kollox isir with a progression. Irridu nifhmu xi ħaġa oħra wkoll li l-kmandamenti they are ethics. L-10 kmandamenti il-Knisja Kattolika tispjegahom verament tajjeb biex inti tifhem eżatt xi jfissru. Hemm diversi dokumenti fil-Knisja Kattolika li jispjegaw eżatt il-kmandamenti x'inhu ma jgħidu. Għaliex jien anke meta nagħllem speċjalment iż-żgħar mhux il-kbar fl-università, la toqtolx. Vaga. La tisraqx.
Jew tagħmel idolatrija vaga bil ngħidlek, x'ifissu daw imma? Grazza tal-Alla għandna ħafna dokumenti llum il-ġurnata li jispjegaw kmandament x'ifisser. Ħandik eżempju. Ħafna saqsewni eżempju. Għax il-Bibja ma titkellem xejn dwar rispett lejn l-annimali. Vera? Il-Knisja Kattolika taqbad il-kmandament is-seba' wieħed. La tisraqx. U tużaħ a favori l-annimali, tgħidx inti tajtaw. Għandna żewġ dokumenti fil-Knisja. Għandna dak id-dokument li jgħidulu Centesimus Annus li kien ħarġu l-Papa Ġwanni Pawlu II, ħadd jaf minnu. Riċentament għandna dokument ieħor Laudato Si li ħareġ Papa Franġisku. Jitkellem appuntu dwar il-moħqrija tal-annimali, ir-rispett lejn dak kollu li mhuwiex uman. Għaliex għandu x'qasam mas-serq. Għandik eżempju. Jekk jiena hemm tiġiġa u nagħmel massakru tat-tiġiġ kollha lew fid-dinja, x'ħajġri? Ħajġwest inti. It-tfal tiegħi, it-tfal tiegħek ħajġu misruqin minni milli jgawdu t-tiġiġa. Mhux ser jiġi. Ġifieri, ma di qiegħda spjegata fil-Bibja hekk. Ġifieri, il-Knisja Kattolika inhi anke l-Ortodossa ġifieri tagħmel il-kmandamenti, taqsamhom litteralment teħlibhom bħal baqra biex tfehmhom x'inhi huma eżatt. Għaliex ħafna drabi jiftehmu mod ma jfissru mod ieħor. Dik naqbel miegħek, imma l-10 kmandamenti Mose. Issa, jiena nafa hekk illi fil-Bibja kien hemm il-ktieb ta' Jasper, il-ktieb ta' Jasper. Issa, illi kien ikkupjaw minn fuq hemm Mose, għax kienu tal-Eġizzjani, daw il-kmandamenti kienu ġar tal-Eġizzjani, ma tajhomlux Alla xejn. Kienu kmandamenti Eġizzi. Fil-verità, jekk anke tmur f'diversi reliġjonijiet oħrajn, jekk mhux tierġ anke fil-Buddiżmu, tara anke kmandamenti jew liġijiet simili ħafna. Ġifieri Mose tawhom dik li jgħidula etika. Etika importanti li għadna nużaw sal-lum il-ġurnata, Riki. Ġifieri naħseb jiena, Riki. Ma li qed tgħid inti huwa damela, mela Mose dal-aspett, jekk tom l-etika lill-poplu tiegħu lil Lut, da mhux tom l-10 kmandamenti li nebbaħlu Alla, imma l-kmandamenti li tgħallemu li kienu ġaliġi tal-farawn u kien jużhom il-farawn fl-Eġittu, qabatu u għattuhom għall-poplu tiegħu xra li kienu jagħmlu sens. Iva u le li inti tkun ispirat minn. Hemmhekk kienu jeżistu ġa dawn il-kmandamenti. Illi nafna ma tagħmlhomx divar bitiem laqqas. Kif? Ma tagħmlhomx divar bitiem, ġifieri ma tagħmlhomx kelma b'kelma. Ġifieri hu qed tagħmlhom a valore stiludi għal Ġesu magħruf għal Golden Mean. La tagħmlux dak li ma tix ħadd ieħor jagħmel lilek. Qablu qala 600 sena qablu Konfuċju kelma b'kelma. Le, Ġesu ħamlu ċara. Ġesu anzi żied. Ġesu tagħna l-beatitudnijiet. Ma Ġesu anzi għax il-kmandamenti jiena jinkwetawni in a way. Sorry l-lum qed inkun naqala. Le anzi nu pjaċili. Imma il-kmandament illum qed ħossnisni apologetiku, ma insomma. Mela. Għaliex nifħar mill-aħħar. Mirko qed tieħu pjaċirek biha diskussjoni aħjar. Warajt. Mirko jiddeċidi aħna. Mela, Ġesu, ħarmela ċara, Ġesu żied x'għandek tagħmel. Għaliex il-kmandamenti x'm'għandek x'tagħmel. Le mhux fil-kmandamenti tngħidlek jiena, meta Ġesu qallhom mawx għallhom il-kmandament wieħed biss intikom, dak li ma tixtieqx taħat ieħor jagħmel lilek, tagħmlux lil ħadd ieħor. U ġabar il-kmandamenti kollha. Għax hekk inti ma trix min Isra hekk. Dak il-kmandament li ħalla Ġesu ma huwa kmandament ta' Ġesu xejn. Dik hija frażi li kien qala 600 sena qabel Ġesu Konfuċjus, il-filosofu Konfuċjus Ċiniż. Issa 100 sena wara Konfuċju qala l-Budda. Mbagħad Ġesu 600 sena wara, jew reġa' qala hu. Issa, bnidem jista' jaħseb għax ma jkunx qara u jgħid tara Ġesu il xi kmandament laqat il-bull. Ma Kristu kwota x'qal il-Budda qablu u kwota x'qal Konfuċjus qablu. Issa Mose qed nidħol fil-mertu jiena. Ġesu tinsiex Ġesu. Tallem anke stil uman. Il-Knisja Kattolika għamla ċara ma tiċħaċ li Ġesu studja esperti kbar, fil-Knisja Kattolika tagħmilha ċara li fil-ħajja moħbija ta' Kristu dan studja u kiber blerf. Ġieli dan xi studja jimlix ħadħol fil-mertu. Li qed billi tikwota esperti mandament ta' Ġesu
il-kmandament ta' Ġesu ġie kkupjat minn fuq Konfuċjus u minn fuq Buddha, il-10 kmandamenti li ta' Mosè ma ħareġ xejn bihom oriġinali, imma kkupjhom minn fuq taqabblu li kienu l-Eġizzjani minn fejn tgħallemu. Dan qed ngħidu l-ħaġa waħda biss jiena, għaliex sfortunatament ħafna nies jieħdu kollox verbatim. Ix-xinti inti għandek moħħ brillanti, mhux qed tinfaħrek għax nafek, imma inti għandek moħħ għalkemm teologu u tgħallem it-teoloġija u l-affarijiet, imma inti kapaċi tagħmel decipher jgħidula, hi kapaċi tiddeċifra bej x'qed jipprova jwassal l-awtur għal jekk hux litteralment hekk, imma dak inti għax teologu u bravu. Indimen in the street, meta jaqra, joħodha li vera jekk ġara, jien qed infisser da biex dimen in the street jifhem illi Mosè, għax fil-bidu saqsejtni, qed li Mosè inti għalik xi fisser wa reali jew le. Qed nibda nfarrakulek naqa' jekk qed tinnutani. Ġifieri l-10 kmandamenti ta' Mosè li nassoċjawh miegħu mhuma xejn tiegħu, imma huma tal-Eġizzjani li ġew qablu. Le, ifimni, semmejt. U dan l-provi li kienu tagħhom? Le, semmejt xi ħaġa importanti, ġifieri importanti tuża r-raġuni. Ġifieri raġuni importantissima. Ta' falax il-Mosè kwataw ħajna lajnu sinna l-sinna u hija perikoluża ħafna dik it-tip ta' filosofija. Għalhekk fl-Evanġelju Ġesu Kristu jattakka ħafna din, jgħidilhom mela tajjeb, mela la toqtolx imma mbagħad jekk xi ħadd itik daqqa ta' ħarta meku. Mhux hekk jiġifieri jew inkella meku, kemm ma nismaħħa. Ġifieri, jew inkella importanti la tiżniex imma jekk il-mara taħraqlek it-toast iddivorzja. Da Ġesu jattakkom fuq għax huma u għamilhom ċara li huma ġiex biex jeqgħed it-talim ta' Mosè, imma assassin il-kbar daw l-oqbra mbajda kif jgħidulhom hu, dawruha kif iridu huma. Le ġifieri iva, jridu nagħmluha ċara. L-ispirazzjoni hemm meta bħal kull dokument ieħor, bħal kull ktieb Bibliku, ma neskludix iva li Mosè setaħa minn kitbiet oħrajn. Jiena m'iniex espert fuq li tissemmi inti dik tal-kmandamenti tal-Eġittu. Iva, l-ispirazzjoni tkun hemm li hu ħa xi etika minn pajjiżi oħrajn, ma nistudiex. L-intervent Alla ħajkun hemm bħalma inti jaħt li għandi moħħ tajjeb minn fejn ġie dal-moħħ. In-natura Alla whatever, id-divin tagħni dal-moħħ bħalma taħlilek. Ġifieri xorta hemm l-intervent, issa kif ġie l-intervent bir-raġuni by time. Kollox isir bi progress, kif jgħid San Tumas d'Aquino. Fl-aħħar mill-aħħar, kollox isir bi progress li mhux Alla faqqa subaħ, bum, waqgħet it-tavlun. Li San Tumas d'Aquino fil-5 toroq jagħmilha ċara li Alla jsur is-switch u mbagħad kollox jibda jipprogressa waħdu. Ġieħ il-bambin, ħammurlek lura ħafna ħalli dak li jkun jgħidli imma titkellem 1200 sena wara. Ħammurlek fl-iskola tal-Alexandra li beda San Mark. L-iskola tal-Alexandra li beda San Mark. Ġiet nitkellmu l-ewwel seklu sariki. Mhux 1000 sena wara jagħmluha ċara li inti l-Bibja titaqra bir-raġuni. Li inti l-Bibja tistax taqra de verbatim li għax hemm miktub li waqgħet xi ħaġa u mela waqgħek, kollox sar bi progress. Iva hemm l-intervent tad-divin imma Alla jaħdem bi progression. F'dinja xi ħaġa anke l-ewwel insara tal-Alexandra biex nagħmluha ċara, issa nifhem tal-Alexandra forsi kienu aktar avvanzati. Lejda fl-għarit nagħmilha ċara di tal-kmandamenti għax tkun żgħar kontrajt il-film. Jitla fuq il-muntanja Mosè u Alla Hollywood ħajamel Hollywood. Hollywood. Imma ismani, Justin nerġa' ngħidlek, isxint ħafna nies fejn tal-imtien eżempju, juħdu literalment li Alla kitibhomlu bin-nar, ġifieri l-inscriptions ġew bid-divine mirko hekk jaħsbu ġifieri literalment. So di enfasizzajtlek fuqha tal-kmandamenti għaliex it's a big fat lie illi ġie bin-nar hekk naqqaxhom lu jisu Mosè qalhom l-ewwel darba le ma qalhomx Mosè l-ewwel darba l-10 kmandamenti kienu jeżistu ġa fi żmien l-Eġizzjani. Issa, domanda oħra, llum ħaniprofa noqgħod nikkornerjak. Xorta. Immorru għall 10 kastigi. Tal-militek, rigal tal-miliet. Rigal tal-miliet. Min ma jafnix, apposta jena ġistin id-dibattu ħafna ġifiri fil-personal life tagħna u ċet saddejn kollu. Billi, l-lum, kien kifat fil-bidu riki. Fini, jien ovvjament, vera l-instema forsi kien għalli kien minn progressiv u ovvjament. La jena rakib bilanċjat ħafna lilek. Jiena fl-ħar mill-ħar xorta ħad defend il-viti tiegħi. Mhux hekk. Minn ħaseb għax kien hemm anke kummenti li jiena xi ħati u msejjer żball. Le. Jiena mhux biss parti mill-Fakultà Teoloġija, ma anke ġifieri nagħmel parti mill-Knisja. Fejn fil-Knisja biex nagħmlu ċara.
Mela, immorru l-10 kastigi. Sewwa. Issa, mela, u l-10 kastigi nisibuhom f'Esodu. Ħantħol jien ukoll. Mela. L-lum jitamma qastadi. Jiena infatti ġibt il-bibja wkoll. Ħan nitkellem fuq l-imbirkin qabel tibda inti. Nafx ħatajt. Mela. Mela. Il-kastigi, ovvjament, il-Knisja Kattolika nerġa' ngħidha, tajlek iva. They happened, ġraw. Imma hemm l-element ta' xjenza u natura. Prosit. Ġifieri biex naqralkom eżatt il-Bibja fil-footnote xtajt hija din. Tajjeb? Il-kastigi ta' Alla kontra l-Eġizzjani jixbħu ħafna l-ġrajiet naturali propji ta' dik l-art. Tajjeb? Alla qed jinqeda bil-forza tal-xjenza biex jilħaq l-iskop tiegħu. Iġifieri. Min kien dal-professur li għamla dil-Bibja? Ngħidlek eżatt, professur Monsignor Karm Sant. Nispera da taħ ġeħ ir-Repubblika. Li huwa il-professur tal-iskrittura fil-Fakultà Teoloġija. Għax vera spjegaħħa pros, naqbel miegħu jiena, biex noħda kontri xejn. Da nekaw di ismani. Għaliex ġew ħafna literalment ma jafu wiex din ta'. Għaw dil-mentalità. U din għajdu b'wiċċ il-qudiem. U għabuduni kemm tridu. Il-Knisja għada fi żmien Galileo Galilei. Le. Li jekk inti toħroġ b'xi eksperiment, ħassib il-kappellan wara darek. B'xi xabla ta' samuraj u jħanxallek onok. Mu veru xejn. Il-Knisja Kattolika u anke dik Ortodossa taħdem jitfit ma' xjenza. Ew min jaħseb li issa Papa Franġisku għax huwa progressiv, għax huwa Ġiżwita, taf li anke fl-ewwel Konċilju Vatikan tas-seklu 19. Seklu 19 ta' ċiri qed nitkellmu fi żmien l-Ingliżi hawn. Il-Papa Piju kien diġà mela ċara li biex xjenza tifhem kif Alla jaħdem. Li inti biex tifhem ċertu ngħidu mirakli soprannaturali, iva għandek tuża xjenza. Issa, il-Knisja Kattolika illum għandha dokument b'saħħtu. Li jgħidulu Humanis Generis. Li jagħmilha ċara li inti biex xjenza tifhem kif Alla jaħdem. Li Alla bħal nerġa' nidħol fil-argumenti San Tumas Aquinu jixel l-switch u kollox ikun hemm progression. Infatti jekk inti tara l-kastigi, jiena m'iniex qed ngħidlek li ma ġrawx, anzi, ngħidlek li ġraw. Imma jekk inti tmur eżempju chapter 7, qed naraw bħalissa hawnhekk, għandek tal-ilma. Innotaw kollox bi progression. X'jiġri wara l-ilma? Iż-żrinċijiet. U mbagħad għandek il-brijat. Kollox huwa progression. Taqbel miegħu? Naqbel miegħek. U fil-fatt kont ħa nispjegah naqgħad il-biċċa. Milux xi xarin li kont tellajt jiena. Għandi vaska l-għalqa. Għalawlek hemm ħafna. U għalawli ħafna fuqha. Dil-vaska saret li ħamra, propja dem. U tellajt video, jiena ħadd tella video di qatt inqalli bajek biex nurijhom li jisma' l-ilma b'mod naturali dil-ħaġa sseħħ. Is-seħħ għalfejn għaliex l-algi jew il-bakterja whatever li jkun hemm iġibu l-ilma b'dik it-tip ta' kulur. Issa, daw il-fenomenu ma jseħħux fl-qadira tiegħi biss kif kien hemm inħaseb, jew kien hemm inħaseb li ħabba l-frieken. Seħħu anke fix majjar kbar. Fix majjar kbar. Anke llum. Issa. Idili anke għawdex tal-ġrat. Eżatt, anke għawdex ġrat milux kien ġiet sewda u ħasbrat buż żejt. Eżatt. U fuq il-gazzetta u kollox u mbagħad induraw li ma kien żejt xejn. Imma kienet il-bakterja. Mela, ħan nispjega naqdi mill-aspett xjentifiku. Mela, jiena ovvjament, skużani jiena minni xjentiż, veri ma nistax inwieġbek x'seta ġara mill-xjentifiku, ħana mela ċara, ġveri jekk taħsbu li ħan nipprova nispjega mill-xjentifiku, minix ħan nipprova li xina fl-aħħar mill-aħħar teologu, fejna xorta nibqa' nafas li huma kastigi minn Alla, ġast speċifikament Alla huwa switch, kif jgħid San Tumas Aquinu, li mbagħad waħda tolqot il-loħra. Tolqot domino effect. Domino effect. Jekk inti għandek li xmara imġiddima, ovvja li żrinċiet ħajħarbu minn hemm, jekk iż-żrinċiet ħajmutu, ħajġi l-birjat. Jekk imbagħad ħajġu l-birjat, ħajġu d-dubbien. Jekk ħajġu d-dubbien ħajmutu l-baqar. Ġifieri kollox huwa domino effect. Ma xorta għandek l-switch tad-divin. Mela, ejja nibdew bl-ewwel wieħed li xmara saret dem. Mela. Laħan li fidejk nispjega. Jiena laħan merik u laħan qbel miegħek għaliex kif għatlek jiena xjenza unfortunately zero. Issa,
Mela inti bħalma ġara fl-adira tiegħek one fine day mortu sibta ħamra. Bħalma ġieli jiġri fix-xmajjar one fine day u ssibhom ħomor. Mela x'jiġri. Peress li jiġu toxic, xemġu l-xmajjar, żrinġijiet u ħut. Issa l-ħut ma jistax jaħrab għal jitla fil-wiċċ mejjed. Iż-żrinġijiet mill-banda l-oħra mela filu u jitilgħu. Mela. Kif iżatt l-ilma ġi ta' xmara għalib il-kura ġi toxic sewa. Mela allura hemmhekk miet il-ħut. U l-ħut tela fil-wiċċ. Issa iż-żrinġijiet telgħu fuq l-art. Mela, minn dak l-aspett bdiet l-invażjoni ta' żrinġijiet għax katena, reazzjoni għal katena. Il-ħut minn marta jebbieħ mejjed fil-wiċċ, in-nemus, id-dubbin, eċetera, eċetera. Mela, meta inti meċ issib issa edewwa, x'ħaj jagħmlu dawn l-species? Ħaj multiplikaw bla doċċ. Issa, in-nemus u d-dubbin min jieklu? Iż-żrinġ. Mela, għax li ġara fix-xmara peress ġiet poisoned u tela l-ħut fil-wiċċ, biex ikun hemm mass reproduction ta' żrinġijiet, nemus u dubbin. Mela dawk huma l-erba' kastigi. Reazzjoni għal katena. Issa. Umbagħad kan komplu segwu r-rakkont xejdilna. Umbagħad kien hemm il-ġradijiet. Issa. Boiling, il-ġradijiet fuq ix jieklu. Again, jiklulek il-vegetation li jkun hemm. Kemm waqfek naqra, anke l-min qed isegwina. Tal-ġurati jiena eċta. Ġifieri hija normali li jkun hemm massa migration ta' ġurati li jkollok tilbes anke jisu ħiġab. Ġifieri jiena minn ma jafx jiena missjonarju wkoll. Ġifieri jiena mmur il-Kenja, mmur il-Gwatemala, mmur tliet dalbiet il-Kenja, missjoni. Ġifieri għamin jgħid li mhux kattoliku, nagħmel ħafna għajnuniet fank knejjes. Jiena meta kont Garissa l-Kenja, esperjenzajt x'baħar ta' ġurati literalment jaħbtu ma' wiċċek bil-wipers laqas il-aħqu u jitlu fuq l-ikel u f'daqqa waħda bħal tal-kartuns, ftakar konna naraw ta' Żmanja, dak li jdur, ma tarahomx hemm l-ikel, ġifieri dawn tgħidlek mhux waħda jew tnejn. Jiena kont nibża mill-ġurati meta kont żgħir u darbu iTelevision f'qajtlu l-Television missieri biex noqtu l-ġurat dak it-televisions il-kbar, is-selek u li biex tixtrih tagħmel xahar xogħol. Għaskem kont nibża mill-ġurati, wara li mort il-Kenja, spiċċajt, ixna San il-Battista, neħx maħħom. Ġifieri, di eċta, ġifieri mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Għalek qed ngħidu. Fil-affarijiet li qed jgħid, u di anke spjegata fit-teoloġija Kattolika. L-affarijiet li qed jiġru tat-tifel il-kbir. Femmielek tat-tifel il-kbir. Jiena personalment, ovvjament bħala fidi, fil-fidi, nara daqsxejn problematika, imma l-affarijiet l-oħra affarijiet li jiġru u għadhom jiġru sal-lum. Għalhekk nibqa' ngħid jiena li huma in-natura li qed tħalli l-effett tagħha l-switch ovvjament huwa divin, u mbagħad kollox tibri progress. Imma tal-ġurati jiena għexta. Mela. Sfortunatament. Mela sissa qegħdin naraw fenomeni naturali. Sissa li jseħħu every now and then. Ix-xmara tiġi toxic, il-ħut miet, ħarġu żrinġijiet minn ġol ilma, żdiet id-dubbin u żdiet in-nemus, iż-żrinġijiet sabu iktar xieklu, iktar ikel jiklu iktar reproduction, il-ġradijiet kulħadd jafillhom il-ġurnata għadek kif irrakkontajt inti li huwa fenomenu naturali wkoll. Issa mbagħad ġiet il-pesta. Issa inti jekk żdiet in-nemus u żdiet il-dax, ħaj żdiet il-mart. Issa. Mela, is-silġ. Segwi miegħek ta'. Is-silġ illum il-ġurnata kulħadd nafu li huwa fenomenu li jseħħ ukoll, ġieli jinżel anke ġod deżert illum il-ġurnata s-silġ narawh. Issa, u id-dlam, id-dlam di importanti ħafna. F'dek l-istess sera ta' meta tinkitbu daw il-kastigi, kien sploda l-vulkan ta' Santorini. Smajt dwar. Issa, tant kien kbir il-vulkan ta' Santorini, l-explosion tiegħu, illi il-cloud tiegħu, il-mushroom cloud, tisa mushroom cloud kbira hekk. Timxi, għax inti birriħ timxi l-cloud. Issa, jekk inti di ġiet isħaba fuq l-Eġittu, il-clouds ta' vulkan, ma fxek għaxrajtu għu, mandek xan sħajaddu l il-rays of sun ninsa. Allora dawk id-dlam li kuma kien xejn ħlif isħab oħxon tal-vulkan. Ovvijament, inti tifhem ukoll xi ħaġa li il-bniedem qed jitkellem b'ignoranza tiegħu l-awtur. Bħal ma naraw kif l-Evanġelju tal-Ispirtu Santu. Issa, u dit ħaġa inti meta nkitbu l-10 kastigi ma jfissirx li kif jaħsbu nies ġrew eżatti waħda wara l-oħra, taf kien hemm perjodu ta' 10 snin bejn każ u ieħor. Dik oħra. Tifhimni? Għax ħafna jaħsbu li illum ix-xmara
l-għada marant il-farawn, issa żrinġ. Dimma nisiru ħana mela ċara, dik isora waqftek, il-Knisja Kattolika tagħmilha ċara li meta inti qed taqra dwar il-kastigi eżempju, da laqas hemm garanzija eżempju li ġiraw eżatt kif timeline kif hemm miktub. Anke l-Evanġelju, l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu m'hemmx garanzija. Il-Knisja Kattolika tagħmilha ċara li llum ġara hekk u għada fejja il-qajjem il-Lazzru mbagħad l-għada ki għamel miraklu. Da jista' jkun mux in timeline, xamlu għaxħara. Għalek għednilek, għax nis jaxbu li ġara kollox b'timeline. Eżempju, għantek eżempju ta' dlam, taf kien avvenimentali, meta splota l-vulkan biss. Eżatt. Tal-ilma, il-ġradijiet, il-nemus, id-dubbin, il-pesta u z-zrinġijiet, kien biss dak il-periodu meta xmara ġi valenata biss. Issa, immorru għal-iktar wieħed importanti, illi. Sona għafek naqra u koll. Tittifem il-punt ukoll. Ħanġemu għall-exegesi nerġgħilek. Li inti tittifem, għax ħajkun hemm l-argument żgur, jgħidu imma il-lut ma missewhomx. Tittifhem il-punt ukoll inti li min qed jikteb a favore tal-lut. X'għalek. Ġifieri di importanti ħafna. Inti jgħidu min jikteb l-istorja. Meta jgħidu ir-rebbieħ jikteb l-istorja. Dik importanti u di jispjega anke dej verbu mid-dokument tal-Konċil Vatikan it-Tieni li meta taqra speċjalment Testament il-Qadim tittifhem għal min l-aġenda. Biex hekk. Da bħal meta eżempju jgħidu hekk ma mhux ix-xmara biss ġiet ikkontaminata jgħidlek fir-rakkonti manka l-bjar imma dak imbagħad qed jgħidlek l-awtur. Qed tifhimni xi ngħidlek. Issa, immorru għall-iktar għall-10 kastik illi jmut l-ewwel wil tal-Eġizzjani. Issa, li forsi ftit ma jkunux jafu hija di, illi l-Eġizzjani kellhom l-użanza illi kien ta' privileġġ għall-ewwel wil tal-familja li bħala privileġġ jirqod mal-art fissu l-art isfel. Issa, il-kumplament tal-familja tirqod fuq. Dak kien privileġġ meqjus illi l-ewwel wild jirqod mal-art. Issa. Fin-1986 min irid jidħol ħanikwota eżatti min irid jidħol fuq Google jista' jsiba. Lake Nyos fil-Kamerun ġara hekk eżatti bħalma ġara lill-Eġizzjani kien. Mela x'ġara. Fin-1986 kien hemm di villaġġ tal-Fejruħ, El-Fejruħ, mhux tnejn min-nies, El-Fejruħ. El-Fejruħ biex tieħdu idea jisu rendi kollu jew ħalsafi kollu jew ħarkirkob kollu. Da filgħodu qamu u sabu l-kulħadd stindut mal-art mejjed. Mejjed, mietu. L-2000 li huma mietu. Bil-bejjem tagħhom kollox mejjed. Il-qazza qalu x'ġara. Min tifittixa Lake Nyos fil-Kamerun. Issa. X'ħin meta ġew ix-xjenzati għal bidu ma sewx jaqbdu kaptu? Indunaw illi mill-lejk li kien impressju ma kienu joqogħdu mad-dawra tal-lejk, ma' żmien il-lejk tikkontamina ruħha u jitla' carbon dioxide oli 1 meter biss. U jinfirex jisu sħabu jkun trasparenti ma tindunax bih ma taraħx. Issa, peress li jkun tossiku, kull min peress li jkunu riqdin bil-lejn nies u l-bejjem u kollox, fin qatilhom kollha. Ġifieri bħal biex iġġib eżempju li ġara da bħal meta bidem irid jagħmel suwiċidju, jidħol fil-garax jistartja l-karozza u jmut. U tirqot naqana għajek sakemm tintelef minn sensi ku tmut. Da prattikament dal-villaġġ tal-Kamerun ġralu eżattament hekk. Issa. Mela, ħammorru issa l-10 kastik. Mela, aħna din ngħidu illi l-xmara ir-rakkonti jgħidilna l-ewwel kastik kien li saret ħamra. Mela, jekk ix-xmara ġara l-istess fenomenu li jiġri spiss f'daw il-lakes, illi tela dal-carbon dioxide u mexa 1 meter oli, min kien rieqed 1 meter oli? Iż-żgħir, il-kbir, skużani. L-ewwel wild tal-Eġizzjani. U għabek illi f'dak il-każ ara l-lut ma kinux jirqdu hekk, imma kienu l-Eġizzjani li kien jirqod hekk l-ewwel wild tagħhom biss, għalhekk f'dak l-aspett il-lut minn dak l-aspett ma missomx is-so-called kastik imma miss lill-Eġizzjani għax l-ewwel wild tal-Eġizzjani biss kellu l-privileġġ jirqod mal-art, issa tal-carbon dioxide ma jgħolux iktar minn 1 meter. Min irid ifittex dawn biex nivvintom jista' jaraw xjentifikament. Xorta tiġi għall-argument, se jiena m'iniex nidħol fil-mertu naqbel. Iema huwa fenomenu naturali, se irid l-awtur jaqilbu bħala każ divin ħadd mhux idu. Il-punt huwa li xorta m'iniex nidħol fil-mertu naqbel ma naqbilx miegħek, imma xorta tiġi fil-fatti li ġraw se jfittixhom tiġi fil-mertu xorta li one causes another. Iva ma dak għandek eżempju, inti jkollok terremot. Isseħ terremot fil-baħar. Sewwa. X'inhu l-effetti għaw ta' wara tsunami? Issa tista' tgħid isma' l-ak tikkastigak. Tista' ħadd min minnu tidek li tikteb hekk.
U minu sidek illi tgħid isma' l kastiga l-poplu tal-Indonezja fil-Boxing Day 20 sena ilu u qatel 250,000 ruħ. Imma minu suppost juża raġuni bl-istess argument jaf illi tsunami huwa fenomenu naturali no more no less ilu jseħħ 4.5 billion years u ħajbqa' jseħħ sakemm jeżisti l-baħar. Qed tifhimni ġifieri l-earthquakes iseħħu kull jum. Earthquake fis-sena jseħħu 20,000. Issa ma jkunux fuq l-iskala kollha ta' 5 u 7, ikunu ta' 2 qasjem ħassu 2.25, isieħu 55 kull jum. Issa jinserta li darba fost l-oħrajn f'sena ħadd inserta wieħed 7 u li ħajaħbad ġol bini u ħajqtollok in-nies. Issa jista' joħroġ qassis u jgħid kemm intom midin bin kastigakom Alla ħadd musidu. Issa ta' xmara San Tomas Tokin jista' jgħid kemm irid illi swiċċja kollox Alla biex xmara, imma huwa fenomenu naturali li jseħħ madwar id-dinja ħin kollu. Il-gass li jitla l-carbon dioxide li jitla mixmara u jimxi 1 meter oli, seħ fil-Kamerun fil-1986 se jverifika bniedem, issa jekk il-bniedem irtiet imma dik Alla uża dak il-gass biex joqtolhom. Hiss x'argumenti dawk? Għajmin tifhimniex ħażin, jien nista' naqbad lek kull anke kisser issa minn hawn nitilqu minn aħna u jisaħ car accident u mmut jien. Ara Alla kastigaħtak tal-li jgħid jipprova jċaħħar il-vidi. Importanti tuża reason. Ġifieri issa bniedem jista' juża kollox. Xi darba ħammut jiena, kif ħammut ma nafx. Issa nista' meta ħammut jiena jkun hemm min jikteb minnu reliġjuż joqgħod jieħu għali għax nitkellem hekk. U jgħid tara Alla kastigah dak tal-li tkellem hekk, imma l-verità hi xi darba jgħid ħammut bħal kulħadd. Mhuwiex argument li tgħid li Alla kastigak laqqas ukoll. Għalhekk importanti tuża reason, ġifieri. Hemm min qali ġifieri u hemm min qali ħaqek tmur taqbeż minn ħadd dingli għal isfel ġifieri. Hate speech, ġifieri mhix merti loġiċi huma li tajt li Alla ħajkastigak li Alla ħajoqtlok hija għalija f'tunnet tiegħi pasta żata kbira. Insomma, ġest punt żgħir kif qegħdin fuq il-kastigi, kif għandi l-bibja qudiemi. Xi ħaġa interessanti ħafna li anke titkellem fuq il-Knisja Kattolika u l-istudju teoloġiku hija l-awtur makak ħafna tal-Eżodu. U kif rajna għandu aġenda ludija, aġenda all out kontra l-Eġizzjani. U irid juri li l-Alla tal-Lut, ovvjament, huwa superjuri għall-Alla tal-Eġittu. Għax jagħmel bil-kastigi jattakka l-Alla tal-Eġittu. Jekk imorru eżempju chapter 7, għandek il-kastig tan-Nil. Mela, lil min qed jattakka? Qed jattakka lill-Alla Apis, li kien l-Alla tan-Nil. Chapter 7 ukoll għandek il-kastig tal-Istati Unitijiet. Lil min qed jattakka? Qed jattakka lill-Alla Ħeqet. Li rasu kienet zrinċ. Jekk immorru eżempju għal-kastik kapitlu 8 tal-Birjat, lil min qed jattakka? Qed jattakka lil Set, li kien l-Alla tad-deżert, tal-annimali li jitkaxkru tad-deżert. Jekk immorru għal tad-dubbien, lil min qed jattakka? Lil Waċċit, li kien infatti the fly god. Jekk immorru eżempju għal tal-livestock, lil min qed jattakka? Il-Ħator, li kien rasu ta' baqra. Jekk immorru eżempju għal meta kellhom il-pesta, għal min qed jattakka, għal Sekment, li kien l-Alla tas-saħħa tal-Eġizzjani. Jekk immorru għal kastik tal-borra u tan-nar, għal min qed jattakka, lil Set ukoll għaliex kien ukoll l-Alla tal-storms. Jekk ngħidu s-sal tal-ġurati, għal min qed jattakka l-Osiris, li kien l-Alla tal-crops, u l-ġurat jagħmel jkollok il-crops. Jekk immorru għal tad-dalma lill-Alla Ra, li kien the sun god. U anke tat-tifel qed juża attakk lill-Isis, li kienet the god of children. Ġifieri b'daw il-kastigi indirettament qed jumiljalhom l-Alla tagħhom biex juri l-Alla Jaħweħ huwa superjuri għal daw il-busy bilju tal-Allat li għandhom one god beats them all. Hija logħba interessanti ħafna wkoll. Ġi saqsini d-domanda li għamilt li fil-bidu, x'taħseb fuq ir-rakkont tal-Eżodu ta' Mosè? X'taħseb? Mela, wara dan li tkellimna fuq u sewwa ħankomplu, għadek ma ħalissx għatfadallek da' oħra. Sewwa. Mela, wara di li dawla fit li qed tispjegaw grazzi ta' kemm tispjegana fid-dettalji, mela li jista' jkun ġara da mela. Il-ġrajiet li kienu jseħħu dak iż-żmien b'mod naturali u fenomeni naturali. L-awtur Lut x'għamel u dak għalhekk inti inkollu tenfasizza li kien bniedem wajs ħafna u ħaxxej u kien bniedem jaf x'inhu jagħmel. Qabad daw il-ġrajiet u xxiftihom fuq il-jaħwe tiegħu.
Ġifieri, jekk pereżempju kien hemm invażjoni ta' żrinġijiet il-Everina Wenden ħassir fin-natura u kellhom l-alla ta' żrinċu, mela fajarulu kastik fir-rakkont. Jekk pereżempju kien hemm dal-każ illi l-carbon dioxide qatel l-ewwel wild tal-Eġizzjani, lilhom tajjilhom l-istorja għal kontra Osiris għal-wild. Mela, x'issa jkun ġara biex il-pakket jingħaqad il-puzzle? Meta bdem jaqra l-Bibja, dawk il-fenomenu jista' jkunu ġraw vera. Il-kastigi l-10 li huma, ġraw vera xi jseħħu ħin kollu fid-dinja. Huwa l-awtur li qabad dik u għamel shift ta' minn fenomenu naturali biex jaġġefa l-poplu ludi biex joħroġ ir-rebbieħ fuq kollox u fuq kulħadd. So, meta bniedem qed jargumenta dawn it-tip ta' stejjer u ta' ġrajiet, irid iżomm frasu kif qed tgħid inti tajjeb ħafna u kif kont qed fl-ewwel podcast fejn meta l-Lut kienu jibnu t-tempju għax kienu jaħsbu li Alla jgħammar litteralment ġo t-tempju. U bekk meta waqax ħarab. U meta kienu ġew il-Babiloniżi attakkaw mir-Rumani, għamlu hemm li jfarku u jkissru jġibuh daħna biex jurwhom milli Alla tagħkom ħarab le mhux kapaċi jiddefendi lilkom u lit-tempju tiegħu. Asfej jammaru mu kapaċi jiddefendi, mela il-Lut jek tinnota, bħalma għamlu li l-om kif kissru t-tempju taħħom, u ma rridu jkissru minn dak l-aspet l-Alla taħħom psikologikament ġo l-Eġizzjani u n-nis tal-madwar minn qed jaqra dawk l-ister f'dak iż-żmien. Illum in-nies xippurtom jekk l-Eġizzjan kellux Alla brasta ġurat jew brasta dak. Imma dak iż-żmien peress li kien l-imperu l-Eġittu, allura d-dinja kollha li l-hom ettarhom bħala xi ħaġa waw kien fl-interess tal-awtur ludi illi jumiljalu dak l-Alla u dak l-Alla u dak l-Alla u dak l-Alla. U di, ġviri, ma jsemmijiex bis il-Knisja Kattolika fid-Dei Verbum, di jsemmija anke ġviri San Clement, jsemmija anke Origene fl-iskola tal-Alexandra, ġviri jettajt inti huwa kollu talim nisrani. F'kas ta' Alexandra mhux bil-fors Kattoliku, għax anke l-Koptiċi, eżempju, il-Koptiċi nsara meta semmilhom iskola tal-Alexandra, jisa qed issemmilhom Harvard. Ġviri, l-inti jettajt huwa talim nisrani. Issa, għawwa fej daħlu, għawwa fej huwa jidħol Kexxu Mosè f'da kollu, my opinion. Bnidem Mosè, f'dak iż-żmien kien hemm żgur jismu. Qed tifhem. Ġifieri nemmen dejjem. Kulħadd kien jismu kważi Mosè, Sanov. Ġifieri, jien dejjem jidħlu l-affarijiet antiki, speċjalment, jien dejjem nemmen li jkun hemm il-fondamenti minn fejn telqet l-istorja, ikun hemm element veritieri. So dal-bnidem Mosè x'imkien eżista Sanov. Imma mbagħad x'jabdew jattribwixxu fuq dal-karattru li bdew iżidu u nefħu jagħmlu, kif l-opinjoni jagħmlu fuq Ġesu. Ġesu jekk vera eżista bħala bniedem kien fuq l-art whatever, kien mallem kbir u kollox, nemmina. Imma mbagħad illi jibda jimxi fuq l-ilma. U mbagħad jibda jagħmel dak mill-mewġ kien ifettillu. U lil ieħor jisħet is-siġra tal-frott u tinxef dak il-ħin tat-tina. U mbagħad hemmhekk nibdew l-eżaġerazzjonijiet u x-xinxin li żejda. Fuq Mosè ma nbidel xejn my opinion, għaliex qabdu dal-bniedem biex joħorġu l-hero tagħhom il-Lut trid tagħmel bniedem trid toħloq karattru, warrior xi ħaġa fimt, illi from nothing you conquest l-imperu Eġizzjan tinsiex daw qed jirbħu huma lill-aqwa imperu dak iż-żmien ġifieri immaġina Malta llum qed tkissel lill-Amerika. Trid toħodha f'dak il-kuntest inti qed tifhimni kif, jiġifieri in my opinion l-esodu huwa dik it-tip ta' riflessjoni. Nerġa' niġi għal punt tiegħi fil-bidu imma tix tieħu allura il-Bibja biografija. Ovvjament li le. Ġifieri jiena naqbel miegħek li Mosè jiena ovvjament 100% ovvjament bħala kredent li jeżista, iva naqbel li hemm ċertu stejjer li l-awtur qed idawwarhom biex ovvjament joġob lilu joġob il-komunità tiegħu. Ovvjament. 100%. Tinsiex li vera diġà kellek xi stejjer miktubin u anke oralment dwar da Mosè, imma l-kitba per se, ara kemm kitbet wara. Ara kemm kitbet wara, ġifieri ovvjament ħajkun hemm daqsxejn tbenġil, alla risle. Tittifhem l-aġenda kif qatt fil-bidu. Issa kif qasbuh il-Baħar l-Aħmar, aħna naraw il-film ġispurtieri kbar tal-ilma hekk u 600,000 ruħ għaddejjin. Tajba, interessanti din. Naqbadlek daw ta' falxix, għax huma l-iktar affarijiet nassoċjaw il-Mosè magħhom. Il-kmandamenti, l-eżodu jaqsam il-Baħar l-Aħmar u mbagħad il-kastigi. Tajt ovvjament f'kapitlu 14. Se nużel Bibja hawnhekk. Ġifieri. Mela, il-qsim tal-baħar
L-għanet il-Knisja Kattolika terġa' tuża l-element ta' xjenza, ġifieri ma teskludix li Alla l-imbierek intervjena billi uża xjenza u natura biex dan il-baħar inqasam tista' ma kien inqasam, ġifieri l-Knisja Kattolika ma teskludix iva li kien hemm xi tip ta' tgħid. Qed tifhem? Jiena li iktar nidħol fid-dettall mhux kif inqasam mhux sar x'tajd jew hekk, il-mod kif l-awtur ludi, l-awtur Ebrajk jispjega li hu jgħidlek li meta ingħalaq il-baħar il-Eġizzjani marru lura fit-Tehom. Tehom hija l-abissi. Fil-Bibja bil-Malti u Bibja bl-Ingliż mhix ċara, bl-Ingliż jibgħu jgħidlek deep. The deep tifma ġol baħar. Ma Tehom tfisser ħafna iktar, għax Tehom tfisser l-abissi ta' qabel ma nħalqot id-dinja. Qed tifhem? Ġifieri jara naqra, ġifieri qed jagħmellek tal-imot li dawn mhux tal-inqatlu, tal-dawn literalment qaċtu barra mid-dinja. Qed tifhem? Ġifieri l-awtur ovvjament qed jeseġera, qed juża l-element ukoll tal-ideoloġija ta' kif kienet id-dinja f'moħħhom dak iż-żmien. Tal kif konna spjegajna tal-firmament. Il-firmament u hekk, qed tifhemni? Ġifieri m'iniex qed neskludi l-iva sar xi tip ta' natural wow. Ovvjament il-Knisja Kattolika tifhem li kien hemm xi science included, Alla li qed juża xjenza għall-iskop tiegħu. Reason, in a way. Ġifieri il-wow ta' Mosè. Għax Mosè naħseb huwa famuż daqskemm famuż Ġesu. Ekku. X'inhu l-wow ta' Mosè? X'jagħmlu wow? X'inhu l-forti tiegħu dal-bniedem? Għalfejn wara 3500 sena d-dinja titkellem fuq Mosè għala? Il-fatt li ħan nitkellem issa mill-lat ġenerali, il-fatt li hu tista' tgħid beda l-popoludi in a way. U kollox tista' tgħid. Vera li Abraham huwa il-missier tal-monotejiżmu, ma tinsix li t-tlet reliġjonijiet monoteisti kollha jqisu lil Mosè bħala il-pilastru li kieku ma kienx hu, jkun kien ikollna Kristjaneżmu, la kien ikollna Iżlam, probabbilment il-Ġudajiżmu kien imut ukoll. Ġu jisu jaraw bħala salvatur ta' tlet reliġjonijiet in a way. Qed tifhimha? U tinsix fl-aħħar mill-aħħar kif spjegajna fil-bidu li l-kontinwazzjonijiet li beda Mosè finalizzhom Ġesu mbagħad fil-Kristjaneżmu ovvjament nitkellmu bħalma spjegajna tal-kruċifissjoni f'San Ġwan eżempju. Tajjeb? Anke l-Ewkaristija per se, di anke l-Katekizmu tal-Knisja Kattolika jgħidha ċara. L-Ewkaristija per se hija wkoll kontinwazzjoni tal-manna fid-deżert. Min jiekol ħobs tas-sema jgħix għal dejjem. U l-manna minn fejn niżlet? Mis-sema. Ġifieri Mosè huwa għall-Kristjani u minn ovvjament bibliku sew saħ jaqbel miegħi, Mosè letteralment qed ilest it-tapit għall-Kristu mill-lat Kristjan. Mhux Kattoliku issa nitkellem, mill-lat Kristjan inċint. Qed literalment jagħmel it-tapit għall-Kristu. Issa tgħid l-awtur qed jagħmel hekk, alright vera, mejn jieħdu l-Mosè storiku tal-Bibja. Qed jagħmel it-tapit lill-Kristu. Temmen jew ma temminx. Ġifieri anke jekk ma temminx, ovvjament qed nużaw xemm miktub. Naħseb taqbel miegħi. Naqbel. Jiena taf x'insipi bes ħafna biex nemmen Justin. Kif illum il-bniedem 2024 għandna s-science, għandna l-filosofi, għandna l-mediċina, għandna d-dinja tal-kwantum, għandna n-neuroloġi, għandna l-psychology, għandna n-neuroloġi nafu kif jaħdem il-moħħ. Studjana l-history of civilizations ta' nazzjon wara nazzjon u dak seraq minna u liħor xikkopja fuq liħor, eccetera, eccetera. U 2024, għax daħajder 2024, sewa. Il-bniedem iktar jinteressaħ x'qal Mosè, jew min kien Mosè, milli hu ħajtu kif ħajtu di per se. Kemm hu ħelti li bniedem at the end of the day imma jeħel ma' Mosè. X'qal Mosè, min kien Mosè. Inti jett illi huwa missier il-Kristjaneżmu kollu, l-Iżlam, il-Kattoliċiżmu. Wara Abraham. Missier estaċ huwa Abraham. Mela, it-tagħlim tiegħu suppost. Huwa Salvatur, ma niftemux ħażin. Edu l-fundatur. Il-fundatur huwa Abraham. Abraham. Ma Mosè huwa dak letteralment
kompla wara Abram. Kompla, mela. Ngħidu kemm Abram. Kull ludi, kull musulman, kull Kristjan, għal ma biex miegħu li Abram huwa l-fundatur, Mose huwa salvatur. Mela, ejja nieħdu il-Mose bħala li huwa salvatur. Mela, inti għandek 2 billion Islam, 2 billion Catholic, għandek kważi 3/4 tad-dinja temmen għal Mose. Monotheistic religion. Monotheistic religion. Allura għala dal-kajos kollu. La kulħadd suppost qed joqgħod fuq x'qal Mose, fuq dal-bidem wieħed. Hija problema li kien qalili saċerdot. Suppost kollha qed nemmnu l-istess, suppost inti temmenx għal Mose. Mirko temmenx għal Mose, jien qed nemmenx għal il-viewers kollha li qed jarawni ħafna minn ħajdħlu jikluni bil-kummenti li qed jarawni b'xi mod qed niskredita forsi s-suġġett. Daw jemmnu f'Mose wkoll somehow. Kif ma dinx kollha f'sintonija f'armonija. L-10 kmandamenti huma ta' kulħadd l-istess fejn. Mela. Dik li argument. Jien għandi bibtijaj Griki, jien għandi rispett kbir l-ewwel net tal ma jafnix. L-istudentija jafu. Jien għal-kemm jien kattoliku għandi hotspot żgħira, soft spot. Soft spot żgħira għall-Greek Orthodox, jiġbuni ħafna. It-talim tagħhom, il-stil tagħhom. U kellem saċerdot Ortodoss u għatlu għaliex din il-polemiki. Għanedu eżempju. Bħalma ħafna jafu, id-differenza bejn il-kattoliċiżmu u l-Greek Orthodox hija minimissima. Tanti minima li hemm arranġament, ma jafx. Imħatra li daħnajt ħaftit jafuha, hemm arranġament mal-Knisja Kattolika u l-Knisja Greek Orthodox. Li l-liturġija u s-sagramenti jekk jiena nitqarreb, eżempju jiena nisammet Ortodoss, nista' nieħu l-Krisma Kattolika. Tant huma l-istess kważi, ġifieri ċuċata hemm differenza. Allura ngħid jien għaliex daw il-piki. Għaliex daw il-piki. Il-problema hija poter. Poter. Ġifieri vera l-Knisja Kattolika għandha żewġ dokumenti li jitkellmu dwar l-ekumenizmu, ġifieri id-dialogu bejn reliġjonijiet insara u reliġjonijiet mhux insara. Għandek id-dokument Nostratate li huwa dokument faċilissimu jistudjaw anke tfal tal-primarja skemmu faċli, immaġina, li jitkellem dwar id-dialogu kemm importanti bejn il-Lut u l-Musulmani. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar kollha nemmnu bistess Alla u kollha nemmnu bis-salvazzjoni. U hemm dokument daqsxejn tawwali u daqsxejn tqil fih naqa' xogħol dan Unitatis Redintegratio, sem tqil, li jitkellem dwar id-dialogu bejn il-knejjes insara. Anything insara, evangelical, Protestant, newborn Christian, Lutheran, whatever. Kemm importanti dialogu, di ħafna drabi nikkwotajjena. Isir, Riki? Le. Ma jsirx. Kulħadd jitajjar bejnietom li tagħhom laqgħod jak ħażin. Għaliex? U kollha daw suppost jagħmlu fl-10 kmandament ta' Mose eżempju. Għaliex kulħadd. Jew kollha suppost jagħmlu fil-Golden Mean ta' Ġesu. Il-problema hija kulħadd irid il-power. L-ego. Ego u poteru. Poter. Ġifieri tista' tkun il-Knisja Kattolika iva li l-parti minnha. Sfortunatament hawn saċerdoti, hawn teologi li għandhom ego, jiena mhux wieħed minnhom żgur. Bħalma hawn fil-Knisja Kattolika hemm fil-Knisja Ortodossa, hemm fil-Knisja Protestanta, kullimkien newborn Christians, evangelical, ma jew ħadd għalih ħadd, ovvjament mhux kulħadd. Ġifieri jien għandi ħbib tiegħi li huma kienu evangelicals, newborn Christians, Ortodossi, Protestanti, imma sfortunatament il-kelma talla li għandna nkunu uniti. Ġesu Kristu li għalinna ma niġġudikawx u li naqdu fl-imkien id-dokumenti tal-Knisja li għandna bżonn dialogu, sfortunatament ma jsirux. Da jiena kif ħanerġa' ngħidha, meta tkellem ma' l-Ortodoss, u għatlu la inti qed tgħid li l-Papa Żgriek jaqbel kważi kollox mal-Papa ta' Ruma. Għaliex daw ma jnaqdux. Ta' x'kienet risposta tiegħu? Min ħajċedi tron? U nieqafem. U ħaneqaf miegħek. Hija sfortuna. Hija sfortuna. Hija xewqa tiegħi li jkun hemm unità, ma' lider l-unità mhux hemm ħadd tkun. Mela, Justin, nirringrazzjak ħafna. Nirringrazzjak inti wkoll. Għaliex kull meta nitkellem jekk dejjem nispiċċa isni mort lecture l-Università għal 20 sena, għax tant tkun tajt informazzjoni f'temp ta' siegħa u nofs illi ta' dan nirringrazzjak minn qalbi. Thank you inti. U hopefully illi minn ħajara dan il-podcast japprezza il-ħin li minn rajk taqsam u dak l-istudja tixxerjaħ. Ġifieri. Tajjeb minn ngħidu wkoll jiena min qed ngħid xejta barra minn hawn. Le naf. Ġifieri jien dali qed ngħid sora waqaftek
huwa ħafna minnu huwa tagħlim letteralment li jistudjaw studenti tal-livell avvanzat ta' xejn m'iniex qed nidħol teoloġija ta' livell ta' dottorat, xejn minn dan, ġifieri qed jaħseb li qed nagħti xi misteri ta' Fatima. Daw jekk jiena issibu student ta' 16-il sena, 15 li qed jistudjaw reliġjon livell avvanzat, daw affarijiet li jafuh. Dak kollu li għadd għal min jixtieq ifittex jew qed jiddubitani, qiegħed kollu fil-website tal-Kurja tal-Arċisqof, fil-website tal-Vatikan, websites kattoliċi oħrajn, insibuhom anke f'teżijiet kattoliċi anke ta' undergraduate, mhux qed ngħid teżijiet ta' dottorat jew ta' professorat, anke ta' undergraduate, fin minix qed nuża tal-im tqil, sarħu moħħkom. Ta' mhuwiex post li nuża tal-im ta' dottorat. Grazzi Justin, grazzi il-Mirko, kemm ma tkunx taraw. Ovvjament, grazzi ħafna wkoll. U narawkom għal diskussjoni oħra ħajkonna oħra ma' Justin, u mbagħad id-darba li misħan nitkellmu iktar fuq il-Testament il-ġdid naħseb u Ġesu u l-Apostli, eċetera, eċetera. Sadak nerġgħu taqgħu ma' Justin, nirringrazzjakom.